onorata u eċċitata wkoll mhux ftit li qed immexxi l-ewwel konferenza ġenerali tiegħi. Konferenza ġenerali straordinarja li propju ser tingħalaq illum wara l-vot tal-bieraħ b'saħħtu li kkonferma l-Perit Daniel Mikallef bħala deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit. Konferenza li ser tingħalaq aktar tard bid-diskors tal-Prim Ministru Robert Abela. Insellem lil taw kollha li qed isegwuna wkoll minn djarhom jew permezz tal-Facebook Live. Insellmilkom. Magħna wkoll is-soċjetà ċivili u l-korp diplomatiku. Thank you for joining us. Qabel nibdew iżda nixtieq li nagħmlu tislima b'ċabċipa għal dawk il-membri kollha li ħallewna din is-sena. U nibdew mill-ewwel issa. Billi nsejħu liċ-chairperson tal-Kummissjoni Elettorali, Dr. Dean Healey. Bibtijaj, l-odwa tajba l-ewwel nett. Mela, Prim Ministru, deputat mexxejja, membri fl-amministrazzjoni u membri fil-grupp parlamentari, delegati, bibtijaj. Kif stajtu segwu pro l-aħħar ġimgħat il-Kummissjoni Elettorali kienet qiegħda tniedi l-preparamenti kollha tagħha għal-vot tal-bieraħ, però mhux biss konna qegħdin ukoll nilqgħu nominazzjonijiet għal diversi karigi fit-tmexxija tal-partit u fl-amministrazzjoni tiegħu. Bdejna nilqgħu l-nominazzjonijiet għal karigi ta' President, ta' Viċi President, Segretarju Organizzattiv u Segretarju Internazzjonali. Għal kull waħda minn dawn il-karigi, il-Kummissjoni Elettorali rċeviet nomina waħda illi ġew evalwati skont dispożizzjonijiet statutorji u minn hemmhekk ġie deċiż illi l-applikazzjonijiet u n-nominazzjonijiet kollha li rċevejna kienu validi u minn hemmhekk il-Kummissjoni Elettorali għamlet ir-rakkomandazzjoni tagħha sabiex jiġu evalwati u mbagħad mill-eżekuttiv tal-partit. Illum nista' ngħid ukoll li dawk kollha ġew evalwati u ġew aċċettati u allura għandna President tal-Partit ġdid Ramon Attard. Segretarju Internazzjonali Mark Vella Bonnici u Segretarju Organizzattiv Perit William Lewis. Kif stajtu wkoll issegwu l-bieraħ kellna votazzjoni li ħafna minnkom oġobhom jattendu għalija u jipparteċipaw f'dan il-proċess hekk demokratiku. Kellna votazzjoni bikrija wkoll il-ġimgħa li għaddiet fejn intefgħu 20 vot. F'Għawdex il-bieraħ ivvotaw 89 persuna. F'Malta vvotaw 547 persuna. Total għalhekk ta' 656 vot. Naddu għall-aktar parti eċitanti, suġek Daniel. Kien hemm 6 voti invalidi, 3 astensjonijiet, 13 il-vot le u 634 vot iva. Dak li jitlob l-istatut huwa il-50% u aktar maġġoranza u għalhekk b'maġġoranza ta' 98% ir-riżultat huwa wieħed sodisfaċenti u li jissodisfa ir-rekwiżiti kollha statutorji. Daniel, nirringrazzjak u nawguralek minn qalbi. Grazzi ħafna. Healey u issa nsejħu lis-Segretarju tal-Eżekuttiv Nazzjonali Catherine Fenech. L-odwa tajba ħbiftijaj. Se naqra il-minuti tal-Konferenza Ġenerali Straordinarja l-aħħar waħda li saret ta' 2 ta' Lulju 2020. Konferenza Ġenerali Straordinarja ġiet imlaqqa fit-2 ta' Lulju 2020 fit-Teatru Rialto Bormla b'din l-aġenda. Introduzzjoni mill-President Daniel Mikallef,
Qari tal-minuti tal-Konferenza Ġenerali Straordinarja tas-16 ta' Frar 2020 mis-Segretarju tal-Eżekuttiv Nazzjonali Katrin Fenek, preżentazzjoni tal-mozzjoni ta' emenda mill-President Daniel Mikallef u approvazzjoni tal-istess mozzjoni mid-delegati preżenti. Intervent mill-Chairman tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista Dr. Dean Healey u diskors mill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista l-Onorevoli Dr. Roberta Bela. Introduzzjoni mill-President Daniel Mikallef. Il-President tal-Partit Daniel Mikallef ringrazzja li delegati għal preżenza tagħhom għal din il-Konferenza Ġenerali. Qari tal-minuti tal-Konferenza Ġenerali Straordinarja li saret fis-16 ta' Frar 2020. Inqraw il-minuti tal-aħħar Konferenza Ġenerali Straordinarja li saret fis-16 ta' Frar 2020 mis-Segretarju tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista Katrin Fenek. Dawn il-minuti ġew sekondati minn Monika Farrugia u approvati unanimament mid-delegati preżenti. Mozzjoni. Il-President tal-Partit Daniel Mikallef ressaq fisem l-Eżekuttiv Nazzjonali sabiex tiġi approvata minn din il-konferenza mozzjoni ta' emenda. Liema mozzjoni ġiet diskussa f'workshop apposta li sar il-ġurnata ta' qabel fl-ewwel ta' Lulju ġewwa Teatru Rialto Bormla u ġiet approvata mid-delegati preżenti. U għalhekk Daniel Mikallef formalment ressaq quddiem il-plenarja din il-mozzjoni għall-approvazzjoni. Fil-ftuħ tagħha il-mozzjoni tgħid li l-Eżekuttiv Nazzjonali jipproponi għal konsiderazzjoni tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit mozzjoni ta' emenda li tibdel l-istatut tal-Partit. Il-bidla li qed tiġi proposta hija sabiex id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit ma jkunx membru parlamentari u ma jkunx jista' jikkontesta l-elezzjoni ġenerali, sakemm ma jkunx irreżenja sentej qabel id-data prevista tal-elezzjoni ġenerali li tkun ġejja. Kopja tal-mozzjoni tal-emenda fl-intir tagħha qed tiġi annessa ma' dawn il-minuti. Din il-mozzjoni ġiet sekondata minn Tommy De Battista u eventwalment ġiet imresqa għal vot fejn ġiet approvata unanimament mid-delegati preżenti. Intervent mill-Chairman tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista Dr. Dean Healey. Fl-intervent tiegħu Dr. Dean Healey spjega il-proċess elettorali għal ħatra ta' deputat mexxej tal-Partit Laburista għall-affarijiet tal-Partit u kif ukoll għal karigi ta' President, Viċi President, Segretarju Organizzattiv u Segretarju Internazzjonali fl-Amministrazzjoni tal-Partit Laburista. Huwa ħabbar id-dati ta' meta se jiltlaqgħu in-nominazzjonijiet, id-data u l-ħin tal-early voting u kif ukoll id-data u l-ħinijiet tal-votazzjoni u l-postijiet tal-votazzjoni. Diskors mill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista l-Onorevoli Dr. Roberta Bela. Il-Prim Ministru beda id-diskors tiegħu billi qal li dan huwa gvern u partit b'saħħtu għaliex jibqa' għaddej bil-bidliet li mhux dejjem ikunu faċli, imma kapaċi jieħu d-deċiżjonijiet. Id-delegati preżenti qalilhom li bħalma kienu protagonisti fil-passat biss saru l-bidliet meħtieġa, hekk ukoll illum qed ikunu protagonisti wkoll. Dr. Bela stqar li l-partit irid jibqa' l-katalista għall-idea ġodda u għalhekk huwa partit miftuħ għan-nies. U qal li l-bażi tal-Partit Laburista huma żgħażagħ għaliex huma l-mexxejja tal-lum. Semma wkoll partiċipazzjoni aktar wiesa tan-nisa f'kull livell. Prim Ministru tenna li dawn l-aħħar 3 xhur kienu websina d-dinja kollha, imma aħna ħriġna minn dan il-mument aktar moqodin bħala pajjiż u bħala poplu. Semma ċ-ċertifikat tajjeb li ngħata pajjiżna mill-Kummissjoni Venezja anki jekk kien hemm min ma rridx li dan isir. U semma li d-deċiżjonijiet li bsin li kellhom jittieħdu u issa huwa l-mument li nħarsu l-qudiem ħalli nkabru l-ekonomija u nkattru l-impjiegi. Il-Prim Ministru saħaq li jekk kif ħadna d-deċiżjonijiet bsin bl-istess mod b'saħħtu se jkun qed jiddefendi lil kull wieħed u waħda mill-grupp parlamentari u mill-Kabinett minn attakki illi ma jagħmlu ebda sens. Il-Prim Ministru għala id-diskors tiegħu billi tenna li l-ħolma u l-viżjoni tagħna lkoll li nkomplu nagħmlu l-ġid għal dan il-pajjiż, li nkomplu nkattru t-tajjeb, li nfittxu t-tajjeb fil-bnedmin f'kuntest ta' pajjiż li hemm valuri b'saħħithom, fl-onestà, fl-integrità u f'governanza tajba. Dan hu dak li nemmnu fih, dak li jiddistingwina bħala partit, bħala gvern, bħala persuni li verament inħobbu lil Għawdex u lil Malta u li verament nixtiequ futur aħjar għal pajjiżna u li jkun aħjar millum.
Dawk huma l-minuti tal-konferenza ġenerali li saret fit-2 ta' Lulju 2020. Xi ħadd jissekonda dawn il-minuti? Ġew Zrinzo. Ngħaddu għall-approvazzjoni ta' dawn il-minuti kif moqrija. Dawk favur? Kontra? Astenzjonijiet? Il-minuti ġew approvati unanimament. Ringrazzjakom. Nistieden bi pjaċir u bi gburija issa lill-President il-ġdid tagħna tal-Partit Laburista Dr. Ramon Aktar sabiex tindirizza l-konferenza għall-ewwel darba. Il-Partit Laburista għalija u għattini familja tiegħi. Ġabarni fiħdanu meta mort tal-intervju bħala ġurnalista mal-wan. Ma kont naf lil ħadd kelli biss il-ħolma li xi darba nsir ġurnalista fit-televiżjoni. L-istazzjon emmen fil-potenzjal tiegħi qabel biss emment fih jien. Jien prodott tal-wan u gburija. Min tifla ma naf il-ħadd fil-Partit Laburista, illum qed nindirizzakom bħala l-President ta' dan il-partit. L-istorja tiegħi hija turija ċara kemm ma dan il-partit tista' tavvanza. Jiena bint li għadha taħdem f'ċentru tas-saħħa sal-lum, missieri pulizija hija hawn illum miegħi, minn Ħalloqa. Turija ċara ta' kif tista' timxi l-qudiem f'dan il-partit irrispettivament minn huma ommok u missierek, irrispettivament lil min taf, m'għandek bżonn lil ħadd jagħtik palata għax dan il-partit huwa l-partit li jemmen fl-opportunitajiet għal kulħadd. Ħafna saqsewni kif sert laħħaq bi 3 tfal, tewmin ta' 4 xhur u tifla ta' 3 snin. Ir-risposta tiegħi hija sempliċi, inlaħħaq kif ilaħħaq kieku hawn raġel floki. Meta nassumu li n-nisa huma awtomatikament aħjar għat-trobbija tal-uliet, l-inugwaljanza nkunu qed inwettquha fil-konfront tal-irġiel. Għax l-imħabba hija dak li tiddefinixxi kemm kapaċi tħobb lill-uliet, kemm kapaċi trabbi l-uliet u mhux jekk m'intix mara jew raġel. Ħadd ieħor kien jgħidli inti tajba imma issa bi 3 tfal titnaqqas fix-xogħol. Dawn il-ħsibijiet m'għaddewx lill-Prim Ministru Robert Abela. Anzi, urini fiduċja għax jaf li l-imħabba lejn il-partiti għaċ-ċavetta ta' kollox. L-imħabba lejn il-valuri ta' dan il-partit, l-imħabba dik li s-saħħaħna, l-imħabba lejn Malta u Għawdex. Nifmu li rridu r-riġenerazzjoni tal-partit, rridu nibdlu u nimbidlu. Għax inħobbu wisq lil dan il-partit u għandna l-awtorità morali li nagħmlu dan. Il-viżjoni tiegħi li dan il-partit ikun aktar progressiv mill-gvern. Partit li jibda jixpruna il-bżonn ta' riforma kostituzzjonali. Jiena il-liġi nħobba ħafna illum avukata. Kont nistudja qabel ma tħalt il-wan, waqaft, imbagħad meta kont tqila bl-ewwel tifla tiegħi, iddeċidejt li nerġa' naqbad nistudja nkompli l-kors tal-liġi. Kont nistudja wara l-ħin tax-xogħol u għax ħassejtni responsabbli issa li għandi tifla u rrid nagħti eżempju. Qed ngħidel l-istorja x'naf li hawn tfajliet minn fostna u forsi dawk li qed jarawna d-dar li jaqtaw qalbhom li jidħlu fil-politika. Jiena ngħidilkom li dan il-partit huwa tal-opportunità għal dawk li jixtiequ jagħmlu l-ġid lill-pajjiż. Partit li ħeġġeġ lill-gvern biex jgħaddi riforma tal-ugwaljanza bejn is-sessi fil-Parlament li jerġa' jiftaħ wara s-sajf. Partit li ħeġġeġ lill-gvern biex jirrevedi il-liġi tal-IVF sabiex dawk il-koppji li kull ma jixtiequ li jħadnu tarbija fih danhom ikollhom tal-inqas ċans. Partit li ħeġġeġ lill-gvern li l-ekonomija ma tiġrix għaskapitu tal-ambjent, iżda l-ekonomija u l-ambjent jistgħu jinċentivaw lil xulxin. Le, dak li qed jiġri fil-Partit Nazzjonalista ma jiddefinixxix il-politika f'pajjiżna. Kilba għal-poter anke fih danhom stess, dawn ma jridux il-ġid, moħħhom biex jitlewmu għal-poter fih danhom stess. Sa ftit żmien ilu, lanqas biss kienet aċċettabbli li tgħid il-kelma giddieb lil politiku u llum fazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista stess jużaw il-kelma monstru
biex jiddefinixxu lil kap tal-oppożizzjoni stess. Kien hemm min telaq lil dan il-partit, kien hemm min ittieħdu deċiżjonijiet ibsin fil-konfront tiegħu, però qatt ma ntużaw l-attakki personali. Fil-profond ta' qalb kulħadd jafu li aħna ma nattakkawx personali, aħna ma weġġawx. Il-mibeda tnaffar in-nies. U għalhekk lil dawk il-persuni ta' kull età, ta' kull sess li jibżaw jitlu fil-politika għax jaraw ħajjiet jitkisru, familji jitkisru, taqtawx qalbkom, dan hu l-partit li jagħtikom l-opportunitajiet, dan il-partit ma jattakkax personalment. U jnaqdu magħna tħallux il-mibeda ta' ħaddieħor taqtalkom qalbkom. U jekk forsi qed issibuha diffiċli biex titlu fil-kwartieri, ser niġu aħna fejn tkunu permezz tal-ferat tagħna, l-Forum Żgħażagħ Laburisti, n-nisa Laburisti, l-idejat, il-veterani. Il-lead f'dawn l-aħħar snin għamlet xogħol impeccabbli attirat nisa li kieku żgur qatt ma kienu jiġu attirati lejn il-politika. Dak il-proġett irid ikompli. Nemmen li wasal ukoll iż-żmien li konna għajnuna strutturata għal kull kandidat li javviċina lil partit, akkademja ta' taħriġ, sabiex kulħadd ikun lest għal ma dan il-partit. Min ser jidħol magħna ser jinduna kemm hu sew u kemm tista' tagħmel ġid meta jkollok laqda fil-partit li jkun qed imexxi l-gvern. Forsi ninsew imma dan il-partit kellu kontest tal-leadership ftit xhur ilu. Id-destin ried li ftit xhur wara iż-żewġ kontestanti ewlenin, il-Prim Ministru Robert Tawgela u d-Deputat Prim Ministru Chris Fearn, kellu bżonnhom il-pajjiż, kellu bżonnu l-pajjiż. Minħabba avveniment bla preċedent li sar. Sibnihom forza waħda jelbu sfida bla preċedent flimkien. Ħaddieħor ilu li għamel contest tal-leadership 3 snin. Il-main contester tiegħu Chris Said faqqalu mozzjoni ta' sfiduċja. Issa, ftit jemilu. U ser jerġgħu jagħmlu kontest ieħor, elezzjoni ieħor għal-leadership mill-leader. X'differenza? Aħna maħniex il-partit tal-klikek, aħna partit wieħed, tim wieħed, grupp parlamentari wieħed, kabinet wieħed ma' qudiem wara l-Prim Ministru Robert Tawgela. Bqajna dejjem tim wieħed anki fil-moment diffiċli, anke meta kien hemm bżonn il-bidliet, għax nafu li jekk naħbu il-problemi taħt it-tabit jiġrilna bħal Partit Nazzjonalista u aħna nħobbuh wisq lil dan il-partit biex nħalluh jiġrilna hekk. Ma nħallu lil ħadd jikteb l-istorja tagħna. F'dawn is-7 snin kien hemm mumenti diffiċli, da żgur li kien hemm. Imma ħadd ma jneħħi li mill-kontijiet tad-dawlu l-ilma tan-nifs lill-familji u lin-negozji. Ħadd ma jneħħi l-servizz tas-saħħa tieb, ħadd ma jneħħi l-proġett infrastrutturali kbar li għamilna, ħadd ma jneħħi l-kisbiet edukattivi li għamilna għall-istudenti tagħna, ħadd ma jneħħihom dan, ħadd ma jneħħi li dan il-gvern ma żied l-ebda taxxa, ħadd ma jneħħi li dan il-gvern naqqas il-faqar fost il-familji u tfal. Ħadd ma jneħħi li dan il-gvern tal-opportunità biex kulħadd iħobb lil min irid. Ħadd ma jneħħi l-istorja ta' tkabbir ekonomiku bla preċedent. Din il-viżjoni tal-pajjiż, din il-viżjoni għall-familji. Aħna il-partit li verament inħadnu il-valuri Ewropej. Għax ħaddan il-valuri Ewropej il-Prim Ministru li rnexxielu jiksab l-akbar allokazzjoni ta' fondi li qatt kien hawn fl-istorja. U mhux min imur jgħid kontra pajjiżna fl-istituzzjonijiet Ewropej. Min mexxej għall-ieħor dan il-partit kompla jissaħħaħ biex illum we are stronger than ever. Il-Partit Nazzjonalista minn mexxej għall-ieħor kompla jesperjenza rigressjoni imur għall-ar. Ħaddieħor jikklassifika n-nies tal-ewwel, tat-tieni, tat-tielet klassi u probabbilment dawk li mhux qegħdin fih dan u iktar jiġu wara it-tielet staff. Aħna il-Partit tal-Ugwaljanza. Ħafna minnkom li qegħdin hawn ġew tafu xi jfisser li għax tħadnu valuri soċjalisti kienu jħarsu jew jipprovaw iħarsu lejkom l-isfel. Għalhekk aħna l-Partit tal-Ugwaljanza. Aħna ma tagħmilx differenza jekk m'intix minn din il-belt sabiħa ta' Bormla, mill-Mellieħa jew mill-Kerċem. Aħna jinteressana minn dak it-tifel mill-Kattonera li rnexxielu jgradwa tabib. Aħna jinteressana minn dik it-tfajla minn San Pawl il-Baħar rnexxielha tiftaħ negozju. Aħna jinteressana minn dik il-familja Awċija li t-tfal tagħha kollet jaħdmu f'Għawdex għax hekk iddeċidew u sabu ġob f'Għawdex stess. Aħna ma tagħmlilniex differenza x'politika tħaddan, x'sess tħaddan. Aħna ma tagħmlilniex differenza minn fejn int, minn huma ommok u missierek. Ma tagħmlilniex differenza jekk m'intix Malti u barrani u x'reliġjon tħaddan. Din il-umiltà li ġibilna s-suċċess. Aħna nafu xi jfisser meta xi ħadd taħares lejk l-isfel għax int laburist. U għalhekk nittrattaw lil kulħadd b'rispett.
Aħna ġarrabna u għalhekk issa aħna l-Partit tal-Ugwaljanza. Għalhekk issa aħna b'saħħitna. Għalhekk issa lesti aktar minn qatt qabel għall-isfidi tal-futur bħala tim wieħed wara l-Prim Ministru Robert Abela. Grazzi. Grazzi. U issa nistieden hawnhekk li għall-ewwel diskors tiegħu lid-deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit, il-Perit Daniel Mikallef. Grazie. Jien nistħief daw is-sitwazzjonijiet. Bis-serjetà ngħidilkom. Toqgħodux tagħmlu li hekk. Osni imċekken lillum jataw qudiemkom u fdajtuni bir-rwol tant importanti f'dan il-partit. Onorat li qed nindirizzakom ġo dan it-teatru tant sabiħ fil-qalba tal-belt tant tal-qalbna ta' Bormla. Ippermettu li ħanibda bi ftit ringrazzjamenti. L-ewwel, familja tiegħi, mod speċjali l-partner tiegħi Ġenis, tal-appoġġ sabiex wasalt li ħadd id-deċiżjoni li nwieġeb għas-sejħa tagħkom. Ma kienitx m'hemmx għalfejn nidħol f'dettall imma tafu li għalija ma kienitx deċiżjoni faċli. Ringrazzjament ieħor lilkom tal-fiduċja kbira li wrejtu fija, is-sapport, il-ħidma u fuq kollox il-ħbiberija u l-imħabba. Għalija dan il-partit huwa familja. Nirringrazzja lil dawk li ħdimt magħhom fl-aħħar 7 snin. Ngħid grazzi wkoll lil Lidja u l-Stefan li kienu proponewni għar-rwol ta' President 7 snin ilu. U lil Lewis Grek u Ġuża Kassar li flimkien ma' ħafna minnkom appoġġjaw in-nomina tiegħi għar-rwol li bdejt nokkupa mill-bieraħ. Grazzi lil sħabi kollha tal-amministrazzjoni, preżenti u passati, fil-ħajja tinsa ħafna affarijiet. Li ma tinsix żgur huwa lil dawk kollha li jkunu tawk ċans, dawk li jtuk opportunità titgħallem. Kollha tafu minn intom. Grazzi ħafna. Flimkien, dan kien il-messaġġ ewlieni li qsamt magħkom fl-aħħar ġimgħat. L-għaqda, il-fus li fuqu tistrieħ il-ħidma kollha ta' partit politiku. Jista' jkollok 100,000 professur, jekk m'hemmx għaqda, m'hemmx bażi sabiex dawn jaħdmu flimkien. U nħalli l-ġudizzju f'idejkom bid-difetti kollha li għandi jekk hemm ħaġa li provajt dejjem inġib l-ewwel u qabel kollox f'kull rwol li okkupajt hija l-għaqda. Huwa l-kollettiv, il-partit, u hekk beħsibni nibqa' nagħmel dejjem f'kull rwol li taf dawni fih. Meta ħadd id-deċiżjoni li nressa ismi l-qudiem fassalt żewġ pjanijiet. Wieħed għat-3 ġimgħat li għaddew fej kuljum dort madwar Malta u Għawdex niltaqa' magħkom l-attivisti tal-partit u pjan ieħor li jibda mill-lum. Samt magħkom il-viżjoni tiegħi għażmien li ġej fuq 3 punti ewlenin. It-tiġdid tal-partit, it-tisħiħ tal-kunċett ta' moviment u tfassil tal-futur ta' pajjiżna. Huma ħoloq tal-istess katina. Il-punt ta' tluq huwa li għandna partit b'saħħtu. B'saħħtu ħafna, mhux fin-numri, mhux fil-voti u inqas fis-surveys. B'saħħtu fl-attiviżmu u l-istrutturi tiegħu. Iżda hemm ħafna x'intejbu. Samt magħkom numru ta' ħsibijiet konkreti. L-operat u l-format tal-kumitati,
il-ħolqien ta' assemblej għall-attivisti tal-partit, l-involviment aktar tal-membri, streamlining ta' proċeduri, il-ħolqien ta' aktar checks and balances fil-partit, kodiċi ta' etika konkretu ċar li jżomm il-kulħadd kontabbli fost ħafna affarijiet oħra. Dan xogħol li jrid isir, nafu li hemm bżonnu u huwa issa il-mument li nimplementawh. Min jafni jaf li jiena bniedem strutturat. L-affarijiet open-ended ma jogħġbunix, ma nemminx bihom. Nemmen b'targets u nemmen b'deadlines. Għal dan il-għan qed nipproponi kummissjoni mmexxija minn Louis Grech sabiex flimkien miegħi, flimkien mal-amministrazzjoni u oħrajn nikkoordinaw u mhux aktar tard mill-aħħar ta' Settembru ta' din is-sena nkunu ddiskutejna, nkunu ddibattejna, nkunu implementajna r-riformi li hemm bżonn. Qed nitfa' l-ballun f'saqajkom. Tkellimt magħkom bl-aktar mod ċar. Poġġu bil-qiegħda bħala kumitati, bħala ferat, iddiskutu, proponu il-bidliet li tafu li hemm bżonn sabiex inkomplu nissaħħu. Ħafna mill-bidliet li proponejt la waqgħu mis-sena u laqqas ivvintajthom jien. Ġew minn għandkom f'daw is-7 snin naħdem magħkom fir-rwol li kont nokkupa preċedentement. Dejjem hemm skuża biex ma tbiddilx. Aħna għandna l-kuraġġ li dak li hemm bżonn nagħmlu ser nagħmluh u bla dewmien. Huwa dejjem dak li ddistingwina minn forzi politiċi oħrajn. Tkellimt magħkom ukoll dwar it-tisħiħ tal-kunċett ta' moviment. Kunċett li meta bdejna nitkellmu dwaru snin ilu kien hemm min daħak bina. Imbagħad wara ftit telaqlu d-daħk. Dan kien iċ-ċavetta sabiex bħala partit kbirna. Inftaħna għal aktar idejat. Irridu naħdmu sabiex flimkien nassiguraw li l-ħitan li ħottejna ma jerġgħu jitilgħu qatt. Anzi, irridu naħdmu ferm aktar sabiex nattiraw aktar nies lejn dan il-partit. U nifhem id-dibattitu li ġieli jqum. Kif nies bħali li twildu f'dan il-partit u bħalkom uħud minnkom 40-50 sena attivi jistgħu jaħdmu ma' xi ħadd li ħajjiġi u jingħaqad għada f'dan il-moviment. Ikun hemm min jgħid iva, naħdmu biex inresqu nies ġodda, imma ma ninsewx lil min dejjem kien hemm, bla dubju. Dawn affarijiet li jistgħu jgħixu flimkien. Waħda ma teskludix l-oħra, bħal familja. Uħud minnkom ġejjin minn familji fejn kontu ħafna ħwat, 8, 10, 12, qabel it-television ma sar komuni tajjeb. F'daw il-familji kbar meta titwielet iż-żgħira jew iż-żgħir, kulħadd jifraħ ħafna bih, ma jfissirx li l-kbir intnesa, u f'partit politiku il-kunċett huwa eżatt l-istess. Irridu nibatu messaġġ b'saħħtu aktar minn qatt qabel li dan il-moviment huwa d-dar naturali tan-nies kollha ta' rieda tajba f'dan il-pajjiż. Ħadd ieħor jirreferi għall-attivisti tal-partit tiegħu bħala tat-tielet staffa. Third tier assorted nationalists għalulhom. Għax biex tkun ta' klassi għal dawn in-nies tkun ġej minn xi dinastija u idealment ikollok żewġ kunjomijiet. Dan il-partit għamlet referenza li Ramona jaħdem l-oppost. U jiena u ħafna oħrajn xhieda ta' dan tista' tkun it-tifel ta' Tony Dott. Tibda mill-kumitat ta' Ħaddingli u tiġi fdat biex isservi ta' deputat mexxejja l-affarijiet tal-partit. Għalina m'hemmx third tier jew first class. Għalina m'hemmx third tier jew first class. Int li forsi tħossok politikament orfni, li tixtieq tagħti kontribut, li forsi qed issegwina bħalissa. Il-bieb ta' dan il-moviment kien għadu u ser jibqa' miftuħ sabiex inti tingħaqad magħna. Li wassalni għat-tielet punt. Il-politika, il-viżjoni, il-prinċipji li għalihom twaqqafna li nfasslu il-futur ta' dan il-pajjiż. Partit li bħal partit tagħna jkun fil-gvern, ir-rwol tiegħu mhux li jkun supporters club tal-gvern. Mela ma nippromovux il-ħidma li tkun qed issir. Mela ma nwaslux il-messaġġ. Iżda l-potenzjal ta' partit u r-rwol tiegħu imur ferm lil hinn minn hekk. Il-viżjoni tiegħi li nara dan il-partit jevolvi
fi stakeholder ewlieni u distint fis-soċjetà tagħna. Stakeholder ġenwin, oġġettiv, li jressaq l-idejat tiegħu, li jipparteċipa fil-konsultazzjonijiet pubbliċi li jsiru, li jikkritika, li jagħmel l-iskrutinju li jkun hemm bżonn. Dejjem infakkar huwa l-gvern li joħroġ mill-partit, mhux viċi versa. Mingħajr partit ma jkollokx gvern. Il-politika trid tkun iċ-ċentru tal-ħidma kollha tagħna bħala partit. Jekk tneħħi dan il-prinċipju, għalija jispiċċa l-iskop li għalih qiegħed hawn u nista' mmur infittex delizzji ferm anqas stressanti. Għal dan il-għan, fil-ġimgħat li ġejjin se jiġu mnedija 10 policy fora li joffru spazju ta' diskussjoni kemm fih dan il-partit kif ukoll lil minnu. Feluq il-100 sena ta' dan il-partit l-akbar ġieħ li nistgħu nagħtu l-missirijietna huwa li nieqfu u naħsbu. Li naraw iva xi ksibna, imma aktar importanti fejn iridu mmorru. Li noħolmu dwar il-ġejjieni ta' dan il-pajjiż. Ta' tfal li għadhom iridu jitwieldu. Li nħarsu madwarna u naraw xi dejjaqna, x'iridu aħjar, x'iridu nbidlu u x'iridu nintroduċu. Iridu sens ta' dialogu kontinwu, mhux bejnietna biss, iżda lil hinn mill-partit. Bejn il-bieraħ u llum diġà bdejt nagħmel kuntatt ma' diversi stakeholders sabiex nibdew b'mod immedjat, impoġġu bil-qiegħda u niddiskutu b'mod miftuħ l-opportunitajiet illi għandna qudiemna. U għal dan il-għan ser kun qed nikkoordina flimkien ma' Ramona u kif ukoll ma' Mirjam Dalli sal-aħħar ta' din is-sena rridu naraw li dawn il-policy fora felu il-100 sena tal-partit infasslu mit oġġettiv għal futur ta' dan il-pajjiż. Policy objectives, targets, punti ta' prinċipju, linji gwida li fuqhom nibnu l-viżjoni tagħna għas-snin li ġejjin. Mhuwiex sigriet, inqas minn 24 xahar ieħor irridu mmurru quddiem il-poplu għal ġudizzju. Jiena moħħi mistrieħ li l-gvern ser ikompli bir-ritmu ta' implementazzjoni tiegħu u naraw il-manifest elettorali jiġi implementat. Iżda l-poplu mhux fuq hekk biss ħajjagħmel id-deċiżjoni tiegħu. Ħajwieżen dak li sar, iżda wkoll dak li qed jiġi propost li jsir. Għalhekk li rridu nantiċipaw l-isfidi li ġejjin fuqna u naraw l-opportunitajiet li għandna. L-aħħar xhur kienu differenti minn dak previst. Mhux għal Malta iżda d-dinja. Anke hawnhekk iżda ppreżentaw ruhom numru ta' opportunitajiet, mhux noqgħod nidħol fihom waħda waħdawn, iżda darb'oħra ma rridux nibżgħu mill-bidliet. Ipparteċipajt pereżempju f'numru ta' diskussjonijiet fuq bidliet li rajna fil-mod ta' kif ċertu xogħol jista' jsir. Remote working huwa mezz kif nistgħu nżidu l-effiċenza, innaqsu t-traffiku u t-tniġġis u bosta jgawdu minn kwalità ta' ħajja aħjar. Ovvjament mhux kull imkien possibbli, iżda ħanuża lili nnifsi bħala eżempju. Jien naħdem bħala perit, ħanibqa' naħdem bħala perit kontrarju ta' dak li kien hemm minn ħaseb. Il-bidliet li għamlet l-awtorità tal-ippjanar għalija fissru li nifranka medja bejn 6 u 8 sigħat fil-ġimgħa bejn vjaġġar, parking u stennija. Mhux differenza pożittiva ħafna, m'għandniex nesploraw aktar mekkaniżmi bħal dawn. Hemm ħafna aktar opportunitajiet li jkollna ċans li niddiskutu fil-ġejjeni qarib. Bħala Partit Laburista ġieli niġu kritikati għax nitkellmu wisq fuq l-ekonomija. Qisu dan xi terminu li jmur kontra dak li nemmnu fih. Il-valuri li sawru dan il-partit huma intrinsikament marbuta ma' tmexxija ekonomika. L-ekonomija tfisser xogħol, l-ekonomija tfisser ġid, il-ġid ifisser ġustizzja soċjali, il-ġid jinċentiva il-mobilità soċjali li huwa l-akbar monument soċjali li għandna bħala partit. Ħaddieħor ma jridniex nitkellmu fuq l-ekonomija, għax fil-passat dejjem ħaseb li dan huwa dominju esklusiv tiegħu. Kien ibeżza li maħniex kapaċi noħolqu l-ġid li n-nies ħajkunu fil-kju qed jirreġistraw għax-xogħol. Il-Maltin u l-Awċin illum jafu min għandu l-kredenzjali ekonomiċi biex imexxi dan il-pajjiż. U l-ekonomija ma timxix il-qudiem billi noqogħdu nġeldu settur ma ieħor. Anke li x'kien settur f'termini ta' ċifri għandu kontribut importanti x'jagħti. Aħseb wara setturi li għatu kontribut massiċ lill-ekonomija tagħna. Iċ-ċavetta u mhux faċli tagħna. Iċ-ċavetta
u mhux faċli, tibqa' dejjem dik tal-bilanċ, tar-regolamentazzjoni, tar-raġuni, tar-rispett lejn xulxin u s-setturi kollha. U jgħidu x'jgħidu ċertu nies kif qalet Ramona. Is-7 snin li għaddew kienu snin ta' suċċessi bla preċedent. Fejn hemm nuqqasijiet ejja nkomplu nindirizzawhom imma mhux ser inħallu l-ħadd jikteb l-istorja kif jaqbel lilu, l-istorja tagħna nagħmlu aħna, l-istorja tagħna nikbu aħna u mhux ħadd ieħor. Bħalma jien konvint l-snin li ġejjin bl-isfidi kollha bbinati magħhom ser ikunu aqwa mis-snin li għaddew. Kemm domna nisimgħu fuq il-biljun euro li ġab Dr. Lawrence Gonzi mill-Unjoni Ewropea. Tajjeb infakru dak iż-żmien pajjiżna kien fi proċedura ta' deficit eċċessiv, kellu bżonn lajnuna u mhux pajjiż li għandu waħda mill-aqwa ekonomiji fl-Ewropa bħalma llum, imma mhux dak l-argument u li jiddistingwina aħna anke l-ġid li ġab Lawrence Gonzi Prim Ministru, aħna nieħdu pjaċir bih għax dak ġid li sarraf għal ġid tal-Maltin u l-Awċin kollha. Iżda kemm għandna biex niftaħru aktar illum li kontra kull previżjoni bl-aspetti pożittivi jaħdmu kontrina f'dan il-każ, il-Prim Ministru Robert qabel jmur Brussell, jinnegozja, iżomm sod, jikkonvinċi u jġib lej pajjiżna 2.2 biljun euro, pakkett id-doppju tal-pakkett preċedenti. Għal fazzjoni żgħira li ma tieħux pjaċir b'dan il-ġid. Bħalma ddejqu jaraw ukoll il-President tal-Kummissjoni Ewropea, Ursula von der Leyen, tikteb mod personali l-Prim Ministru tawgura l-pajjiżna għar-riformi li qed isiru fl-oqsma tas-salna ta' dritt. Ħadd ieħor u ejja nfakru kellu żmien tad-dinja kollha biex jagħmel ir-riformi li hemm bżonn fl-istituzzjonijiet, fil-ħatra tal-ġudikatura, iżda qatt ma rid jerħi l-poter minn idejh laqqas meta saru frejjeġ kbar. Tajjeb infakruhom dawn l-affarijiet, ħalli ħadd ma joqgħod jippontifikalna. Qabel nagħlaq, l-ewwel appell nagħmlu lilek, Prim Ministru. Fi frar kont wassalt messaġġ lilek quddiem il-konferenza kompli ħu d-deċiżjonijiet ibsin kemm huma bsin għal ġid ta' pajjiżna. Qedlek ukoll ħassibna miegħek u warajk. Illum hemm ebda dubju f'moħħ ħadd, mhux f'dis-sala biss, f'moħħ ħadd f'dal pajjiż li inti hekk għamilt, hekk qed tagħmel u hekk ħadd kompli tagħmel u għalhekk li aħna konna miegħek, għadna miegħek u ser nibqgħu miegħek u warajk sabiex naraw il dan il-pajjiż jimxi l qudiem. U t-tieni u l-aħħar messaġġ. Tlabtuni nikkonsidra sabiex nersa il-qoddim għal din il-kariga, smajt is-sejħa li saret li u tajtuni fiduċja kbira li titfa' responsabilità enormi fuqi li jiena lest inġor. Fl-aħħar ġimgħat iltqajt magħkom, ma tlabtkom xejn, qas il-vot. Xhieda ta' dan intom, dik deċiżjoni tagħkom. Illum ħanitlobkom ħaġa waħda biss. Ejnuni. Ejnuni nimplementaw il-viżjoni li qsamt magħkom. Ejnuna nkomplu mixin il-qoddim. Ejnuna sabiex flimkien inġeddu dan il-partit, insaħħu l-kunċett ta' moviment u flimkien infasslu l-futur ta' dan il-pajjiż għal ġid tal-Maltin u l-Awċin kollha. Nirringrazzjakom. L-affarijiet tal-partit il-Perit Daniel Mikallef. U issa nilqgħu magħna lid-Deputat Prim Ministru Chris Fearn. Bonġu. Merba Ramona, grazzi tal-impenn tiegħek. Merba Daniel, 98% tal-voti. Aħseb wara li ma konx misħi x'kont tagħmel kieku l-bira. Proset. Grazzi, Ramona, grazzi Daniel li naqattu magħna
fit-tmexxija Laburista biex flimkien inkomplu, inkabbru dan il-partit. Għandna ħafna xogħol x'nagħmlu, tibżawx, mhux se tiddejqu. Ħansibulkom x'nagħmlu. Palma jiena ċert li ħassibulna x'nagħmlu intkom. Din il-ġimgħa ħadd ieħor qiegħed ilaqqa il-Kunsill Nazzjonali biex jinfred u jiddajjef. Aħna qed inlaqqgħu il-Konferenza Ġenerali biex ninaqdu u nkomplu nissaħħu. Il-partit tagħna għandu 100 sena. Imma l-partit tagħna għadu żagħżugħ. Ramona u Daniel huma xhieda ta' kif iż-żgħażagħ fil-partit tagħna huma hemm u huma b'saħħithom. Matul dawn il-100 sena il-partit tagħna kellu storja glorjuża, kellu avvenimenti glorjużi, kellu momenti glorjużi, imma kellu wkoll momenti ta' taqtih il-qalb. U kull meta ktibna l-istorja, kull meta għamilna dak illi twaqqafna għalih, kull meta sarrafna il-valuri tagħna fil-ħajja, fit-titjib tal-ħajja tan-nies, kien żmien meta konna fil-gvern. Għax l-istorja jiktibha min ikun fil-gvern. Aħna ma interessanix biss li nikdbu l-istorja, interessana wkoll illi nfasslu l-futur. U flimkien irridu nkunu qed nfasslu l-futur u biex nfasslu l-futur irridu nibqgħu fil-gvern. Min jitlef l-elezzjonijiet ħafna drabi jgħid biex jikkonsla tajjeb għax issa nammurru fl-oppożizzjoni inkunu nistgħu nibidlu. U vera, min jitlef u ma jinbidilx jerġa' jitlef. Il-Partit Nazzjonalista tilef fl-2013 baqa' l-istess u raġa' tilef fl-2017. Se jagħmlu issa affarjhom u nawguralhom. Imma iva, min jitlef u ma jinbidilx jibqa' l-istess, min jitlef u jibqa' l-istess jerġa' jitlef. Però min jerbaħ u jibqa' l-istess avvolja rebbieħ mhux neċessarjament jerġa' jerbaħ. Anke biex terbaħ u terġa' terbaħ trid tibdel. Aħna ilna 7 snin kważi deħlin issa għal 8 snin fil-gvern. 8 snin fil-gvern huma ħafna. Imma l-pjanijiet, għal-viżjoni, għal-proġetti li għandna għal dal-pajjiż 8 snin huma ftit. Qatt fadlilna ħafna x'nagħmlu. Għalhekk importanti illi nibqgħu fil-gvern. U biex nibqgħu fil-gvern, biex nibqgħu nerbħu, rridu nkomplu ninbidlu. M'għandniex għalfejn din hija l-isfida li għandna issa. M'għandniex għalfejn nistennew biex immorru fl-oppożizzjoni biex nibdu ninbidlu. Rridu nibqgħu ninbidlu waqt li aħna fil-gvern. Għax jekk ninbidlu nibqgħu nerbħu. Il-bdil ma jsirx biss jew għax nieħdu pjaċir nibdlu, għax nieħdu pjaċir naraw uċuħ ġodda, għax nieħdu pjaċir naraw kuluri ġodda. Il-bdil isir għax ikun hemm bżonn u biex dejjem is-soċjetà nkunu pass qudiema li immexxu u mhux nitmexxew. Ħankunu ċari, matul dawn 8 snin, 7 snin u nofs, għamilna ħafna, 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 ħafna ġid. U magħkom minnaw fisimkom, fismi u fisem id-delegati kollha ta' dal-partit, irrid nirringrazzja lil kull min ta' sehem f'dan is-suċċess, lill membri parlamentari, lill ministri,
l-deputati mexxejja u l-mexxejja kollha ta' dal-partit għas-sen kbir li taw għas-suċċessi ta' dawn l-ħadd snin. Konna flimkien u s-suċċessi ġibnihom flimkien. Is-suċċessi ma jiġux waħedhom, is-suċċessi ma jaqgħux mis-sema, is-suċċessi fassalnihom aħna. U kull min kien parteċipi fis-suċċess ta' dal-partit u fis-suċċess ta' dal-pajjiż f'dawn l-aħħar 8 snin minn hawn minn qalbi nirringrazzjah. Però ma dan is-suċċessi kollha għamilna affarijiet illi meta tħares lura tgħid stajna għamilnihom aħjar. U jekk ma nkunux aħna issa illi narfu l-iżbalji li għamilna u nikkorreġuhom sentejn oħra, sena nofs oħra, ikun il-poplu illi jitfana fl-oppożizzjoni biex nikkorreġuhom mill-oppożizzjoni. M'għandniex għalfejn morru l-oppożizzjoni biex nikkorreġu, għandna l-għaqal, għandna l-kuraġġ illi nagħmluh issa u llum. U hekk se nagħmlu. Mod konkret. Ħansemmi eżempju konkret għax hekk l-affarijiet ma niddiskutuhomx anke bejnietna u naħbu rasna fir-ramel. Problemi jirkbuna u jelbuna. Illum f'daw il-ġranet, daw il-ġimgħat ilha issa għaddejja l-istorja. Ilna nisimgħu u smajna rġajna għax kellna rapport tal-Awditur Ġenerali fuq l-istorja tal-VGH. Ħażin nagħmlu jekk noqogħdu ninjoraw sitwazzjonijiet illi nistgħu nirranġaw. Waqt li qegħdin fil-gvern, iva rridu nirranġawhom l-affarijiet. L-Awditur Ġenerali ftit tal-ġranet ilu ħareġ rapport fejn qal illi affarijiet madwar il-VGH mhux kollha kienu magħmulin sew. Ma qalx illi kollox kien ħażin, imma qal illi kien hemm affarijiet illi ma kienu sew. Ma tinsewx. Kont jien bħala Ministru tas-Saħħa tramite il-membri laburisti tal-Public Accounts Committee tal-Parlament illi tlabna lill-Awditur biex investiga l-għoti tal-kuntratt u l-kuntratt tal-VGH. U allura bħalma kellna l-għaqal u l-kuraġġ illi nitolbu dan rapport, issa li ħarġ ir-rapport għandna l-għaqal u l-kuraġġ illi dak li hemm bżonn nibdlu wkoll. Aħna mhux ħadd ieħor tinsewx il-Partit tas-Sewwa f'Malta huwa l-Partit Laburista. Aħna rridu nagħmlu s-sewwa f'dal-pajjiż. Ma jħodulna ħadd aħna l-istorja tagħna fejn jidħol is-sewwa u ma nibżgħux niffrontaw u narfu x'inhu sewwa u nagħmluh. U anke f'din biċċa xogħol tal-VGH. Illum il-VGH m'għadhomx hawn Stewart. U Stewart Healthcare fl-Amerika huma suċċess. Imexxu madwar 40 sptar u klinika mal-Amerika kollha. U bħalna Stewart taraw ir-rapport tal-Awditur għalu iva. Jekk fi żmien il-VGH kien hemm affarijiet li ma kienu sew, issa rridu nirranġawhom. U ma' Stewart iva, għandna l-istess għan. Illi dak li sar ħażin nirranġawh. Ntejbuh. Flimkien inġibuh tajjeb ħalli igawdi mhux il-partit, imma l-gawdi il-poplu Malti u għawċi kollu. Għax ma nibżgħux mis-sewwa dak ħanamluh. Ħanamluh waqt li aħna fil-gvern, ħanamluh ħalli meta niġu għat-test elettorali immorru biex nagħmel quddiem, ħalli dak illi jara l-poplu qudiemu ikun partit b'saħħtu, partit b'sew, partit tas-sewwa, partit li ma jiddejjaqx jagħmel dak li hu tajjeb għall-pajjiż. Qabel ma nagħlaq bil-fors irrid ngħid xi ħaġa fuq il-COVID. Bħala pajjiż għamilna suċċess kbir. Bħala pajjiż għamilna suċċess kbir. Pajjiżi oħra ħarsu lejna u qalu
kemm nixtiequ nagħmlu kif għamiltu intkom. Kemm nixtiequ li jkollna suċċessi li kellkom intkom. U jiena jiktbuli Ministri tas-Saħħa ta' pajjiżi oħrajn u jgħidu l-isma' fuq di x'taħseb, x'għandna nagħmlu fuq din. U jiktbuli ċittadini minn pajjiżi oħrajn jgħidu li tgħid ħalluna niġu Malta forsi ngħixu magħkom għax intkom ħafna ħjar minna. Fuq di għamilna suċċess kbir. U għax għamilna suċċess stajna nerġgħu niftħu l-ekonomija. Ovvjament, ma stajniex u ma nistawx nħallu lil Malta magħluqa. Ma stajniex u ma nistawx nħallu l-ħajja soċjali tagħna magħluqa. Ma stajniex u ma nistawx nħallu l-ekonomija Maltija magħluqa. Imma x'qegħdin niftħu u għax kellna da suċċessi, issa huwa żmien illi nkunu aktar responsabbli minn qatt qabel. Issa huwa żmien iżjed diffiċli għax qed niftħu. Irridu nkunu għaqlin, irridu nkunu biżlin, irridu nkunu kuntent, irridu nkunu attenti, irridu nkunu responsabbli. Ħalli nkomplu ngawdu s-suċċessi li għamilna flimkien. Nirringrazzjaw il-poplu kollu lilkom illi kontu u għadkom tifmu l-importanza tal-miżuri li ħadna meta kien hemm bżonnhom. Nirringrazzjaw il-dawk kollha illi taw sehemhom biex kellna da suċċess. Nirringrazzjaw fuq kollox il-ħaddiema tas-saħħa illi għamlu sagrifiċċji kbar biex żammew is-saħħa tal-poplu Malti fuq quddiem. Ejja nirrikonoxxu dax-xogħol li għamlu u npattuh lura lilhom billi nkunu responsabbli, billi nkunu prudenti, ħalli nkomplu ngawdu s-saħħa u s-suċċessi flimkien. U jiena nqawwi qalbi meta nħares lej Daniel, meta nħares lej Ramona, illi jiena qattu mat-tim ta' tmexxija tagħna. Għax naf illi intkom maġunin fl-istorja u fil-valuri laboristi. Għad komplu tħarsu l-istorja u l-valuri laboristi anka bit-tmexxija tal-partit. U għalhekk iva, kburin illi jien laborist u gburi illi jiena parti minn dal-moviment laborist. Għax aħna l-partit tas-sewwa, aħna l-partit illi kapaċi nibdlu waqt li nkunu fil-gvern, aħna l-partit illi flimkien se nkomplu nsaħħu u mmexxu l-partit u nkomplu nsaħħu u mmexxu l-pajjiż. Nirringrazzjak. Grazie. Grazie. ġid tajna lil pajjiż f'dawn l-aħħar 7 snin u ġid se nibqgħu nagħtu lil dan il-pajjiż fis-snin ġejjin. Aħna persważi li taħt il-Prim Ministru Robert Abela l-għan li għandna għal quddiem se jagħmilha. Marki tajbin il-Prim Ministru fl-opinjoni tiegħi fis-sens anke it-tliet aġenziji taw ratings lil Malta pjuttost pożittivi xi tqabbel ma tal-Ewropa. Impressjonani u programm illi se jkollu għal-qalbu l-ħaddiema u l-battuti. U dan wettqu. U wettqu mhux bil-paroli imma bil-fatti. Illum rajna set ta' miżuri illi huma eċċezzjonali. Il-miżuri li ħabbar illum il-Prim Ministru flimkien ovvjament mal-Kabintu huma miżuri li huma tajbin ħafna. Kienu medium fejn rajni jieħu deċiżjonijiet diffiċli ħafna. Kburi li l-poplu tagħna jemmen li aħna l-gvern li jista' jlesti lil Malta għal għada, għal aktar sfidi. In-nies jafu li pajjiżna miexi fid-direzzjoni tajba. L-istess kif jafu li hemm sfidi li rridu niffaċċjaw bħala poplu wieħed u maqut. Prova jġib li kulħadd flimkien. Naħseb li Dr. Abela din il-mira hija ben ċara f'moħħu. Imma f'dawn l-aħħar xhur, żgur ma tistax tibqa' tgħid li l-rwol ta' Prim Ministru mhux qed jaqdih.
bl-aħjar mod. Dr. Abela naħseb ta' messaġġ qawwi ħafna meta qal li ħajja jiġi fuq l-infurzar tal-liġijiet. Naħseb illi ma kienx hawn Prim Ministru ieħor qablu illi kellu mamudija tan-nar daqsu. Sab li ta' widen u sema. Nemmen li għandu viżjoni ċara fejn irid jieħu dan il-pajjiż, viżjoni holistika li jaqqat lil kull ġenerazzjoni u jrid ilessi lil Malta l-futur. Riżultat kbir għal Malta. Pakkett komplessiv ta' 2 biljuni u 250 miljun euro l-akbar allokazzjoni f'16 sena ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Dan is-suċċess ksibnieh billi għamilna argumenti solidi, billi konna konvinċenti, pero konna ċari li dak li huwa tagħna, dak li jemmilna li kien bid-dritt tagħna, konna lesti li niġġieldu għalih kif fil-fatt għamilna, bil-persważjoni u bil-konvinzjoni. Robert Abela huwa bniedem intelligenti ħafna, huwa bniedem kapaċi, huwa bniedem li bla dubju ta' xejn ħajmexxi lil Malta quddiem. Dejjem kien bniedem lest li jgħinek, huwa bniedem ħafna u għandu stima kbira lejn kulħadd. Mill-kbir sa żejr. Bniedem organizzat, strutturat u dixxiplinat f'dak li għamel. Robert Abela rnexxielu illi jżomm il-partit maqut. Ftit żmien li ilu Prim Ministru wera illi huwa leader mhux tal-partit, imma leader nazzjonali. Nemmen li blaqda li qed iġib u anke s-sapport li għandu mhux biss mill-partit tiegħu imma min-nazzjon fih innifsu bħala Prim Ministru. Dan jawgura tajjeb għall-Maltin. U għalhekk illi l-Moviment Laburista se jibqa' jkun li xprum tal-progress pajjiżna, katalist tal-bidla. Fil-100 sena li għaddew u kif irid jibqa' fil-100 sena li ġejjin. Biex issana din il-konferenza ġenerali straordinarja bid-diskors tal-Prim Ministru Robert Abela. Nistħu wkoll f'daqqa waħda. Grazzi Bormla, grazzi Kottonera, kemm jingburi meta nitkellem mill-qalb tal-Partit Laburista. Ftit tax-xurilu jew ta' sninilu meta konna nitkellmu dwar ix-xena politika lokali. Ħafna drabi konna nitkellmu ngħidu illum maċ fadal kwistjonijiet ta' prinċipju jew ta' ideoloġija bejn il-partiti politiċi f'pajjiżna. Diskussjoni għamet mill-2011 il-qoddim, meta kellna il-kwistjoni tad divorzju fejn dakinhar esponenti ewlenin l-inċidentalment illum reġgħu esponenti ewlenin biex ineħħu lill-kap tal-oppożizzjoni tagħhom stess mill-kariga. Kienu ħadu pożizzjoni illi ma ridux illi n-nies jitħallew jgħixu il-ħajja tagħhom, ridu jgħixu huma imma ma ridux jħallu l-ħadd ieħor fil-libertà li għamel l-għażliet tiegħu, nfakkar kampanja tad-divorzju tibqa' kampanja illi lili nibqa' ma nifhimix mill-prinċipju għaliex dawn l-istess nies li llum qegħdin jippretendu li jieħdu f'idejhom mhux biss il-partit tagħhom imma eventwalment it-tmexxija tal-pajjiż ma ridux li n-nies jgħixu l-għażliet l-aktar bażiċi tagħhom, l-għażla ta' kif tgħix il-ħajja tal-familja tiegħek. Dak in-nies li llum jippritkaw il-qdusija u li tagħhom biss huwa tajjeb, dakinhar ħadu deċiżjoni
illi l-maġġoranza tal-poplu skreditatom dwarha. Infakkarhom daw id-deċiżjonijiet għaliex seħħew biss ftit ta' snin ilu. Id-deċiżjonijiet tant kruċjali dwar il-libertajiet ċivili, deċiżjonijiet li jolqtu fil-laħam il-ħaj tal-ħajja tal-bniedem. Imma dak l-episodju għadda għaliex anka bħala partit fl-oppożizzjoni konna sodi fil-viżjoni tagħna anke mbagħad f'dak li seħħ aktar il-qudiem meta ħadna l-gvern f'idejna fejn bqajna fejn l-aġenda ta' drittijiet ċivili baqgħet waħda b'saħħitha. Dawk il-kwistjonijiet għaddew u mbagħad din id-diskussjoni bdiet li bejn iż-żewġ forzi politiċi ma hemmx kwistjonijiet ta' prinċipju jew ideoloġija. Kienet diskussjoni li qatt ma kont konvint minnha. Qatt ma kont konvint minnha forsi għaliex bħala avukat ħdimt ma' ħafna minn dawk li llum f'daw l-aħħar xhur, f'daw l-aħħar ġimgħat qegħdin jimmilitaw fuq qudiemnet f'dal kurrent ta' negattiviżmu politiku minn naħa l-oħra. U kont naf verament forsi kont inħoss x'jemmnu fih. U llum qegħdin f'sitwazzjoni fejn ngħid li jista' jkun li għandna l-ikbar distinzjoni li qatt kellna bejn iż-żewġ forzi politiċi f'pajjiżna. Partit li min-naħa, partit li llum jinsab fl-oppożizzjoni, li min-naħa jitkellem dwar il-partitarji tiegħu stess, dwar il-partitarji tiegħu stess għadna qed nitkellmu issa, bħala nies tal-ewwel u tat-tielet kategorija li l-partitarji tiegħu stess ħares f'għajnejhom u f'għajnejhom jara minu tal-ewwel kategorija, minu tat-tielet kategorija. Aħseb wara kif iħarsu lejna. Aħseb wara kif iħarsu lejn dawk in-nies moderati li m'għandhomx affiljazzjoni politika u li f'kull elezzjoni jivvutaw skont dak li jemmnu li huwa fl-aqwa interess tal-pajjiż. Aħseb wara f'liema klassifikazzjoni jew f'liema kategorija iħarsu lejn dawk in-nies. Partit politiku li esponenti ewlenin tiegħu iħossu li għax xi ħadd mill-partitarji tagħhom stess ma qabilx mal-fema tagħhom u forsi iva għallhom li ma jaqbilx magħhom mlaqra vuċi għolja. Jgħidulu ħantellawk il-qorti. Tifhmu din intom immaġinaw jien ħireġ illum minn hawnhekk u jkun hawn xi ħadd li jgħaddi li komment u ngħidli ħantellak il-qorti. U l-għada jew dakinhar stess imur fuq is-social media u niftaħar li se ntella partitarju tagħna l-qorti u li ma nibżax minnu. Tima tifhmu din. Dawn huma l-kwistjonijiet fundamentali llum li hemm bejn iż-żewġ partiti. U l-moviment tagħna, il-moviment miftuħ għal kulħadd. Dan huwa moviment illi llum iktar minn qatt qabel irid iħaddan il-prinċipju tant importanti li aħna miftuħin għal kulħadd. Għal kulħadd. Li kulħadd iħossu parti minn dan il-moviment. Mhux biss li tħossok parti, imma li dan il-moviment tħossu bħala dar tiegħek. Jiena qasad nitkellem dwar partit u moviment, nitkellem dwar familja wiesa u dak li nħoss f'dan il-partit, f'dan il-moviment. Dak l-ispirtu ta' familja. U dan huwa dak li qegħdin jitkellmu n-nies illi meta jagħmlu l-kritika tagħhom dwarna, l-kritika ġifieri l-analiżi, jgħidu illi fil-Partit Laburista kważi jaraw partit politiku. Imma jaraw familja wiesa li lesta tilqa' lil kulħadd. U hekk irridu nibqgħu. Semmija Daniel u nerġa' nagħmel aċċenn għaliha dan irid ikun is-sigriet tagħna biex inkomplu mixjin il qudiem li nkunu miftuħin għal kulħadd.
U din tibqa' id-distinzjoni fundamentali illum li tajjeb ma ninsewha qatt iżda. Li tajjeb ma ninsewha qatt. Għaliex dak li rajna f'dawn l-aħħar ġranet li personalment ħasadni. Ħasadni mhux għax tagħmel li xi differenza min ikun il-mexxej il-kap tal-Partit Nazzjonalista jew il-kap tal-Oppożizzjoni dik deċiżjoni tagħhom. L-importanti aħna għalina huwa li l-instabilità li hemm fl-oppożizzjoni tibqa' fl-oppożizzjoni li ma tmiss mal-pajjiż dik l-instabilità u hemmhekk fejn jidħol id-dmir tagħna li nibqgħu nżommu l-pajjiż iffukat u stabbli miexi il-qudiem il-problemi tagħhom isolvuhom huma imma iva. Ninħasad meta nara din il-forma ta' atteġġjament bejn nies li jimmilitaw fl-istess partit għaliex bil-fors li għaddi minn moħħok. U tibda tgħid imma la jaslu biex jagħmlu hekk man-nies tagħhom stess. Man-nies iż-żgħar tagħhom stess. Dik ix-xena li rajt barra kwartieri tal-Partit Nazzjonalista li deputat ewlieni tal-partit idur fuq persuna żgħira u jgħidlu ħantellak il-qorti għax ma nibżax minnek. Dik xi ħaġa illi ma tkomx tinsewha qatt. Ma tkom tinsewha qatt. Għaliex jaħsbu x'kapaċi jagħmlu jekk ikollhom il-poter f'idejhom. U għalhekk irridu nibqgħu iffukati fil-ħidma tagħna fl-għaqda li rridu nżommu f'dan il-moviment f'din il-familja wiesa u miftuħa tagħna l-għaqda tibqa' iċ-ċavetta ta' kollox. L-għaqda. U hija dik l-għaqda li karatterizzatna f'dawn l-aħħar xhur kif semma Chris għaddejna minn momenti li huma diffiċli, però l-kol kemm aħna fehmna illi biex ngħaddu mill-mewġ, biex ngħaddu mill-baħar imqalleb, trid tibqa' kumpatt, trid tibqa' maqut. Bqajna kumpatti, bqajna maqudin u tajna eżempju ta' kif wieħed jimxi l-qudiem. Għaddejna minn pandemija, l-ewwel kellna kriżi politika, u mbagħad immedjatament wara pandemija li laqtet lid-dinja kollha u ħriġna mill-ewwel problema, ħriġna mit-tieni problema u llum qegħdin nuru wkoll kif fuq il-livell ekonomiku fejn kulħadd qal li wara l-pandemija se tiġi l-vera kriżi, l-kriżi ekonomika, kemm aħna wkoll dixxiplinati u kemm nafu x'qegħdin nagħmlu. Irrikonoxxietna il-Kummissjoni Ewropea l-ewwel pajjiż skont it-tbassir tagħha li fl-2021 jiġifieri is-sena d-dieħla se nirkupraw mill-impatt ekonomiku illi ħalliet il-COVID warajha. Dawn huma ċertifikati ta' pajjiżna, ċertifikat tal-Kummissjoni Ewropea, mhux xi ċertifikat kwalunkwe dan imma ċertifikat li tagħtulna il-Kummissjoni Ewropea. U għaddejna minn xhur illi nittama li ħadd ma jerġa' jgħaddi minnhom f'ħajtu, però fix-xhur id-diffiċli u rejna kemm bħala moviment, kemm bħala gvern aħna verament gvern ta' stoffa. Illi f'mument fejn il-pajjiż kellu bżonna ingħaqadna flimkien, iffukajna f'dik il-direzzjoni li konna nafu li ridna ngħaddu minnha u mxejna l qudiem u ma ħallejna xejn jaqtalna qalbna. U ftit ġimgħat ilu, forsi anke intom stess kien hemm min minnkom iddubitani. Min-naħa l-oħra kien hemm min kważi redikolana. Meta fl-eqqel tal-pandemija kont insemmi ġimgħa wara ġimgħa li kellu ħolma n-nies. Kont naf kemm in-nies kienu għaddejjin minn dbatija. Min imsakkar fid-dar tiegħu għal ġimgħa wara ġimgħa bid-diffikultajiet kollha bid-dwejjaq li ġabet magħha dik is-sitwazzjoni li konna din ngħixu fiha bi ħwienet magħluqin, dik kienet ir-realtà li kollha kemm intom flimkien mija jgħixna flimkien, kif għexet il-bqija tad-dinja. U kont ngħid ġimgħa wara ġimgħa illi kelli id-determinazzjoni li n-nies igawdu is-sajf. U kien hemm ħafna li kienu jgħidu ma jafx qed jgħid. X'qed jgħid ingawdu s-sajf? Kelmti magħkom żammejta.
wasalna fejn ridna mhux b'kombinazzjoni. Il-kombinazzjonijiet rajna x'ħallew f'pajjiżi oħrajn. Il-ġimgħa li għaddiet insertajt kont imsiefer u tara bajnejk min ħadd deċiżjonijiet li kellu jieħu imqarf tiġranet tard ma rkuprax minnhom. Sal-lum għad ma rkuprax minnhom. U tara f'pajjiżi barranin ħwienet l-għadhom magħluqin toroq baħħ u aħna f'dan il-pajjiż qegħdin ngħixu normalità sħiħa. Normalità sħiħa. Għax ħadna d-deċiżjonijiet fil-waqt li kellna noħduhom. U t-tieni raġuni għaliex illum qegħdin ngħixu din in-normalità hija li ma ħallejniex id-deċiżjonijiet tagħna jiġu ikkundizzjonati mill-biża'. L-eħfef ħaġa. F'ċirkostanzi hekk, u qed nerġgħu naraw jerfa' rasu llum dal-fenomenu f'pajjiżi barranin hija li tħalli l-paniku jeleb id-deċiżjoni razzjonali, ġifieri id-deċiżjoni flok toħodha bir-raġuni, bil-ħsieb, b'mod loġiku, tħalli l-biża' telbek. U mhux faċli li ma tħallix il-biża' telbek. Niftakar l-ewwel diskussjonijiet li kien ikollna ma' Chris, il-biża' li kellna qudiemna illi jekk tagħmel żball fl-ekonomija, f'strateġija ekonomika, il-pajjiż iħossu l-impatt. Imma tirkupra minnu. Tieħu ġimgħat, tieħu forsi xhur, imma tirkupra. Iċ-ċirkostanza li kellna qudiemna kienet waħda li jekk nieħdu żball imutu n-nies. Dak id-deċiżjonijiet li kellna qudiemna u ħadnihom mod tajjeb waħda wara waħda, anke meta ġejna biex niftħu, ftaħna b'mod prudenti u r-riżultati llum ituna raġun. U meta tkellim dwar li niġu għan-normalità tfisser li l-normalità tnejxuha llum, se ngħixuha għada u se nibqgħu ngħixuha pitada. U lil min qiegħed jipprova inissel xi dubju fin-nies, idaħħal biża'. U għax kellna test pożittiv jew kellna 2 jew kellna 3 u jiddaħħlu l-biża'. Għax jafu li l-mixja pożittiva tal-gvern jistgħu ifixkluha billi jagħmlu ħsara l-ekonomija. Billi jdaħħlu l-biża' fil-pajjiż. Ngħidulhom m'għandkomx ċans. M'għandkomx ċans. Ftaħna x-xogħol, qegħdin miftuħin għax-xogħol u se nibqgħu miftuħin għax-xogħol. Fl-aħħar 5 ġimgħat kontra kull previżjoni li kellna. Il-previżjonijiet uffiċjali li kellna kienu li wara l-Covid tibda d-daqqa tal-qatt. F'pajjiżi oħra, xi ħadd semma pajjiż mhux se nerġa' nsemmih jien imma għandek raġun. F'pajjiżi oħrajn għexieren ta' eluf ta' impjiegi li qegħdin jintilfu. F'pajjiżna. L-aħħar 5 ġimgħat jonqsu in-nies jirreġistraw u jinħoloq 4,000 impjieg ġdid. 4,000 impjieg ġdid. Previżjoni anzi dak li qalet id-DBRS din il-ġimgħa Credit Rating Agency oħra viżjoni ottimista għal pajjiżna wkoll. Review ottimista għal pajjiżna pożittiv. Kemm jien kburi. Dawn huma l-affarijiet li verament jagħmlu kburi. Dawn is-sinjali ta' pożittività, dawn is-sinjali li n-nies iva dak li qed jistennew minn għandna. Li ntuhom riżultati konkreti fil-ħidma tal-pajjiż. Kummissjoni Ewropea semmejta diġà. Ma tkun kburi meta inti tmur biex tinnegozja il-budget Ewropew għas-7 snin li ġejjin u tafx bdew jgħidu li wieħed mill-argumenti prinċipali. Tiġġebbet iżjed għax intom l-ewwel li se tirkupraw. Għajt niġġebbet, m'hemmx tara. Għaliex kont naf kemm kienu negozjati diffiċli. Fl-2018 il-Kummissjoni Ewropea telqet minn pożizzjoni fejn għal pajjiżna
mill-budget Ewropew għas-7 snin li ġejjin, jiġifieri għall-2021 sal-2027, in-numri ma kienu xejn sbieħ għal pajjiżna. Ma kienu sbieħ għaliex l-istatistika illi fuq għall-Kummissjoni tiddeċiedi u l-Kunsill Ewropew mbagħad jiddeċiedi kemm se jagħti fondi Ewropej lil kull pajjiż tiddependi iktar ma pajjiż ikun sejjer ħażin iktar jieħu. Hekk taħdem bejn wieħed u ieħor il-formula prinċipali, iktar m'għadek lura, iktar tieħu fondi biex timxi l qudiem u jippruvaw kemm jista' jkun iġibu bilanċ bejn l-istati membri. U allura is-suċċess ta' pajjiżna kien l-iktar arma illi kellna kontra tagħna. Ma qtajniex qalbna. L-eħfef kien illi niġi qudiemkom hawnhekk u ngħidilkom m'hemmx tagħmel. Vittmi tas-suċċess tagħna. Kien hemm dak il-benchmark ta' ftit żgħir iktar minn biljun illi fl-2012 fl-2013 kien ġie negozjat għal pajjiżna ngħidu iva ma ġibniex inqas imma ġibna dak il-biljun. Imma l-istatistika kienet kontrina. U nieqfu hemmhekk. Dik kienet tkun l-iktar triq faċli. Ma ħdimniex hekk. Bdejna biex analizzajna il-kriterji ewlenin li kemm il-Kummissjoni kif ukoll il-Kunsill Ewropew kien se jimxi fuqhom meta jiġu biex jiddeċiedu kemm għandu jkollu fondi kull pajjiż. Rajna fost oħrajn. Meta mbagħad partikolarment ġejna għal kwistjoni tar-Recovery Fund, ġifieri dak il-fond ta' wara l-Covid, kriterju ewlieni ir-riformi fis-saltna ta' dritt, fir-rule of law, fil-governanza. Konna nafu li jekk ma konniex se nagħmlu l-bidliet li kien hemm bżonn, konna se nitilqu bi żvantaġġ enormi, bit-tieni żvantaġġ. L-ewwel wieħed, statistika ta' suċċessi ekonomiċi fil-pajjiż li żammejna l-qad baxx u t-tielet waħda kienet se tkun il-kwistjoni tas-saltna ta' dritt. U tħallnila bir-ras il-problema. U għamilna bidla wara bidla wara bidla biex iva, il-ġimgħa li għaddiet mort b'wiċċi minn quddiem u meta semmiet il-kwistjoni tas-saltna ta' dritt tal-governanza tajba bħala kriterju li bih kellu jiġi regolat il-fond ta' reżiljenza, għattilhom aħna naqblu bħala pajjiż li iva is-saltna ta' dritt tkun wieħed mill-kriterji. Dak huwa l-mod kif morna u ddiskutejna mal-Kunsill Ewropew. It-tieni wieħed kien illi iva għandna s-suċċessi ekonomiċi tagħna, però mhux se naċċettaw inqas minn dak li qegħdin nitolbu. Dak kien punt ċar. U t-targets tagħna tellajnihom il fuq. U dak it-target illi u dak ir-riżultat li wasalna għalih ma ġarax b'kombinazzjoni. Ġarax ħdimna fuq li ħdimna, fuq li ħdimna, fuq kollox iżda. Kellna s-suċċess prinċipalment għaliex il-mod ta' kif pajjiżi barranin, ta' kif il-Kummissjoni Ewropea, ta' kif il-Kunsill Ewropew illum qiegħed iħares lejn pajjiżna juri kemm verament huma jemmnu li pajjiżna għamel il-bidliet kollha illi kellu bżonn u llum tara l-pożittività li biha qegħdin iħarsu lejn pajjiżna. Dik hija bidla enormi, l-attitudni, il-mod anke meta inti tkun f'diskussjonijiet ma' mexxejja Ewropej, il-mod kif qed iħarsu lejn pajjiżna. U jisaqsuk. Kont flaqa informali mal-Prim Ministru Żvediż illi tajjeb jitalmu ftit minn għandu l-oppożizzjoni. Xogħlu saqsejtu x'kont tagħmel qabel sirt Prim Ministru. Welder tal-ħadid u trade unionista. U llum tieħu pjaċir titkellem miegħu bniedem li verament titgħallem minn għandu u bdejt nirrakkuntalu l-bidliet li għamilna f'dawn l-aħħar 6 xhur. F'kuntest insewx, f'kuntest li qegħdin f'pandemija. Jiġifieri ma kellniex eżattament l-aħfef 6 xhur li wieħed jista' jkollu, żgur ma kellniex il-kumdità li ngħidu ħanagħmlu riformi fis-saltna ta' dritt biss u riformi fil-governanza. Kellna 1000 ħaġa fuq idejna u għamilnihom kollha. U meta rrakkuntajtlu x'għamilna f'6 xhur, għalli kif irnexxielkom tagħmlu daw ir-riformi kollha f'6 xhur. Dan huwa il-mod kif pajjiżi Ewropej qed iħarsu lejn pajjiżna. Kif il-Kummissjoni Ewropea qed tħares lejn pajjiżna. Li tasal President tal-Kummissjoni Ewropea tikteb ittra personali li tfaħħarna għax-xogħol illi għamilna. Dan huwa il-mod ta' kif verament meta inti tgħid li tħobb lil pajjiżek, dak li tħobb, dak li inti tkun kommess li tagħmel għall pajjiż twettqu fil-prattika. Imma
u hemm imma kbira. Infakkar li dawn ir-riformi ta' governanza tajba kellek inti oppożizzjoni li rat x'għamlet. Ġimgħa wara ġimgħa tambar fuqhom u kien hemm uħud mir-riformi li semmit hija stess li mexxejnihom il-qudiem u għamxejna proċess mal-Kummissjoni Venezia, proċess ta' dialogu, Kummissjoni ħarġet l-opinjoni tagħha dwar riformi li kellhom isiru, tħallna fi proċess illi bdejna nitkellmu mal-Kummissjoni Venezia. Fl-aħħar ta' dan il-proċess, il-Kummissjoni ta' Venezia waslet fi qbil magħna fejn approvat il-bidliet fil-kwistjoni tal-governanza tajba tas-saltna ta' dritt f'pajjiżna. Dak il-bidliet immedjatament, u l-Kummissjoni faħretna wkoll, immedjatament li bnihom fliġi u għedna din il-liġi quddiem il-Parlament. Mela dal-proposti li l-oppożizzjoni tagħna għamlet xhur tiftakru kemm ħabtu quddiem Kastilja, kemm inġemgħu quddiem Kastilja għaliex qalu li ma rridux nagħmluhom dawn il-bidliet, kemm għamlu protesti għax qalu li aħna maħniex konvinti fis-saltna tad dritt u ressaqnihom il-qudiem. Nhar l-erba' li ġej daw ir-riformi li għamilna mal-Kummissjoni Venezia, approvati mill-Kummissjoni Venezia, li riformi li l-Kummissjoni Ewropea selmitilna dwarhom nhar l-erba' dan l-emendi qegħdin għal-vot fil-Parlament. U billi huma emendi li jolqtu l-Kostituzzjoni hemm bżonn iż-żewġ terzi tal-voti tal-Kamra. Sallum l-oppożizzjoni qed turina li se tivvota kontra. Tifhmu għadi? Riformi xhur jagħmlu l-protesti dwarhom għax qalu li ma ridniex nagħmluhom, għax qalu illi l-poteri kollha f'dal pajjiż huma f'idejn il-Prim Ministru, u jien m'għandix problema. Fil-mod kif tinħatar il-ġudikatura, nerħi dik is-seta' minn idejja. Fil-mod kif jinħatar il-Prim Imħallef, nerħiha, m'għandix diffikultà. Numru ta' seta' oħra, m'hemmx diffikultà li nerħihom minn idejja. Kif raw hekk, kif raw li dan verament huwa gvern kommess fuq il-governanza tajba, tagħthom rashom. Dak huwa min verament jemmen fil-governanza tajba. U hawnhekk nagħmel appell, u appell mod partikolari lil kap tal-Oppożizzjoni, dan huwa l-mument tad-deċiżjoni għalik. Dan huwa l-mument fejn inti trid tiddeċiedi jekk hux se tħalli lil min irid idaħħal lil dan il-pajjiż ġo ħajt imexxiku, jew jekk inti hux se tieħu d-deċiżjoni t-tajba u tkun flimkien magħna illi tivvota favur pakkett ta' riformi illi iġib l-approvazzjoni tal-Kummissjoni Venezia, li jġib ukoll l-approvazzjoni tal-istituzzjonijiet Ewropej, jew jekk se tkunx inti parti minn klikka ta' persuni oħrajn illi wara xhur jgħidulna li ridu daw l-emendi, meta aħna ressaqna u ħdimna fuq dal-emendi, illum jinsabu fl-aħħar stadju, jekk inti trid tkun parti minn proċess li bih tkisser dak li bħala pajjiż irnexxilna nagħmlu. Jekk intom se tkunu fuq in-naħa ta' tkissir, niżgurakom li dal-pajjiż ma jaħfirilkom qatt. Però wieħed ukoll ikun xi jkun ir-riżultat tal-votazzjoni ta' nhar l-erba', aħna se nibqgħu kommessi li dak ir-riformi nagħmluhom għaliex nemmnu fihom, aħna lina l-ħfef ħaġa, tafu xi tkun? Nerġgħu mmorru għand il-Kummissjoni Venezia u ngħidulhom hekk, aħna gvern kommess li nagħmlu dak il-bidliet, imma kellna oppożizzjoni li ħarbtitilna l-proċess illi miftehjem magħkom. U nibqgħu kif aħna. Kif aħna tkun l-iktar pożizzjoni komda għall-gvern. Għaliex jien inżomm is-setat f'idejja li kellha qabel u nibqgħu bis-sistema ta' liġijiet li kellu l-Partit Nazzjonalista. Dik tkun l-ħfef ħaġa. Ma jiena nemmen fis-saltna ta' dritt. Nemmen f'governanza tajba għal pajjiżna għal daqstant nibqa' impenjat, nerġa' nagħmel dan l-appell biex nhar l-erba' tirbaħ ir-raġuni, ma tirbaħx il-pika,
u nħarsu lejn l-interess nazzjonali. Naraw pajjiżna x'għandu verament bżonn f'dan il-mument u nuru iż-żewġ partiti politiċi li iva aħna f'mument ta' bżonn nazzjonali kapaċi ninaqdu flimkien, kapaċi nħallu dak li jifridna fil-ġemp u ngħidu din deċiżjoni illi meħtieġa fl-interess ta' pajjiżna, fl-interess nazzjonali, nerfaw ir-responsabbiltà tagħna u nhar l-erba' nivvutaw favur ir-riformi tas-saltna ta' dritt f'pajjiżna. Uħbib tiegħi ma rridx ngħid illi kif iż-żmien tagħna parir meta għadna li se noħorġu mill-pandemija b'suċċess u li se ngawdu s-sajf. Ma rridx nuża l-istess frażi u ngħid se jiġri bħal da żmien sena. Bħal da żmien sena jew ftit inqas. Ikollna d-deċiżjonijiet dwar il-manifal, suġġett illi ħafna minnkom illum qegħdin issiru familjari madwaru, tisimgħu ħafna, illi hemm min qiegħed kważi jorok idejh għaliex jgħid illi pajjiżna jista' jeħlu dan it-test bl-istess mod li kellna l-kredenzjali kollha biex nagħmlu l-bidliet dwar is-saltna ta' dritt bl-istess mod se nkunu qegħdin ngħaddu dan it-test tant importanti għal pajjiżna f'Ġunju li ġej niġu qudiemkom b'riżultati li huma konkreti. U tistantaw ħbib tiegħi, dan li tant qegħdin jieħdu pjaċir tinduna. Jorku idejhom għaliex se neħlu l-manifal. U dejjem biex jaraw kif jimpattaw l-ekonomija. Issa tajjeb illi ngħidu għax dina xi ħaġa li sal-lum għadni ma smajtix. Il-manifal l-eruq tal-problemi fih huma l-2012. Il-wirt li ħallew ta' qabilna, dawk li qegħdin jgħidu intom x'kapaċi tgħadduh, huma dak li ħallew il-problemi. Il-problemi li qed nindirizzaw illum huma dawk li l-manifal indikaw fl-2012. Imma naturalment l-amministrazzjoni ta' dakinhar kienet komda ma tagħmel xejn. Aħna mhux hekk. Aħna l-gvern illi għandu l-viżjoni ta' kif isolvi l-problemi, il-gvern li ħadd ma jiddubita li huwa l-gvern li għandu l-kredenzjali biex joħloq il-ġid, biex ikattar l-ekonomija, biex ikabbar l-ekonomija tal-pajjiż, biex iġib l-investiment lejn pajjiżna u biex jinkoraġġixxi l-investiment lokali. Imma wkoll għandna l-kredenzjali u l-kuraġġ fuq kollox li problema ma nitfgħux taħt it-tapit. Li problema nindirizzawha, nevalwaw x'inhija l-problema u mmorru biex nagħtu s-soluzzjoni għaliha. U l-istess se nagħmlu f'dan l-eżerċizzju tal-manifal. Qegħdin naħdmu bis-saħħa, naħdmu b'viżjoni, b'direzzjoni ċara dwar dak li għandu jsir, dwar dak li m'hemmx għalfejn isir, nafu fejn irridu naslu u r-riżultat se jkun qiegħed jitkellem waħdu. Imma ħbib tiegħi inutli illi nitkellem fuq dak kollu li għadni kif għadd jekk ma nindirizzax il-problemi jew affarijiet li jiġru ta' kuljum li jolqtu lin-nies fit-toroq tagħna. U dik hija distinzjoni kbira illi hemm bejn dan il-gvern u ħadd ieħor li jaspira li jkun fil-gvern. Li aħna sensittivi għal bżonnijiet tan-nies, għad-diffikultajiet tan-nies. Nifhem illi l-kwistjoni tal-immigrazzjoni hija suġġett illi ta' spiss wieħed qiegħed jiltaqa' miegħu, ta' spiss qiegħed jiġi diskuss fit-toroq tagħna, nifhem lil min jibatli partikolarment min jgħix fin-naħat tal-Marsa, fin-naħat tal-Ħamrun, lokalitajiet oħra wkoll. Nifhimkom għaliex jien fl-aħħar mill-aħħar ngħix bħalkom f'appartament ġewwa Witilajn li wkoll għandu milqut minn dan il-fenomenu u tifhem dawn is-sensittivitajiet. Nifhem ukoll u niskuża ruħi jekk xi darba ma rnexxinniex nilħqu l-aspettattiva tan-nies fuq din il-kwistjoni, ma nixtieq nispjega dak li qed isir. Din hija kwistjoni li mhux minn kollox qegħdin nagħmlu, ma iżjed milli minn kollox. F'dawn l-aħħar jiem il-forzi libiċi, il-Coast Guard Libjana, interċettat madwar 5,500 immigrant fi triqthom lejn Malta jew lejn Lampedusa. Tafu, segu television Taljana tafu x'qed jiġri f'Lampedusa. Tafu x'daħal.
U tafu wkoll x'daħal f'pajjiżna, jew x'ma daħalx f'pajjiżna. Ma rridx nitkellem imma fuq is-suċċess għaliex nemmen li għad fadal xi jsir ukoll. Li nista' nserraħ ras kulħadd huwa illi qegħdin naħdmu fuq din il-kwistjoni Libja fl-eqqel tal-pandemija, qegħdin immorru kull imkien f'kull pajjiż sabiex nuru verament din il-problema x'inhi kif taffettwa lil pajjiżi li jinsabu fin-naħa t'isfel tal-Mediterran. Il-problema tal-Libja stess għax fl-aħħar mill-aħħar din mhijiex problema tagħna mija problema Ewropea daqs kemm hija problema tal-Libja stess għaliex il-Libja hija miżgħuda bi problema ta' immigrazzjoni li jiġi minn nofsinhar tagħha. Dawn huma realtajiet ta' 800,000 immigrant lesti li jitilqu mill-Libja biex jaqsmu lejn l-Ewropa. Dawn huma realtajiet. Ma rridx nidher li qed inkabbar in-numri, dawn huma realtajiet. F'pajjiżna irreġistrajna suċċess li jinsodisfat bih. Imma nifhem id-diffikultajiet ta' dawk kollha illi milqutin b'din il-problema, illi ta' kuljum isibu din il-problema ma' wiċċhom. Li wedkom biss huwa li se nibqgħu naħdmu bis-saħħa fuqha din id-diffikultà fuq 3 binarji. L-ewwel wieħed illi nibqgħu naħdmu kif qegħdin biex inżommu kemm jista' jkun wasliet ġodda f'pajjiżna. Din hija xi ħaġa ħbib tiegħi li ħafna mhumiex konxji tagħha, jew l-maġġoranza mhumiex konxji tagħha. Qed nara l-Patrick qudiemi li jista' jikkonferma dak li se ngħid. Ta' kuljum. Għexieren ta' dajjes jitilqu mill-Libja, l-ewwel destinazzjoni tagħhom jew Lampedusa, ftit iktar il fuq Malta. Dik hija r-realtà ta' kuljum mal-ewwel radda tas-salib filgħodu li rridu nibdew nindirizzaw. Dik id-dajsa dawn huma realtajiet. Li tajjeb li kulħadd ikun konxju tagħhom. U qed naħdmu sellem il-Forzi Armati ta' pajjiżna tal-ħidma dedikata tagħhom. F'kuntest li tajjeb niftakruh, aħna kommessi biex inżommu l-waslit tad-dajjes u kontrin għandna forzi lokalment. Illi l-politika tagħhom dwar l-immigrazzjoni hija kull dajsa li titlaq daħluha Malta. Dawk huma realtajiet li għandna qudiemna u rajnija fil-pandemija. Fl-eqqel tal-pandemija bil-portijiet tagħna magħluqa għax ħadna deċiżjoni waħda li moġbitx lil ħadd ieħor fetħu inkjesta fuq il-brigadier tal-Forzi Armati, fuq is-soldati tal-Forzi Armati u fuqi. Dak huwa l-kuntest li qegħdin naħdmu fih. Influss mill-Libja lokalment malli nagħmlu ċaqliqa li ma toġobhomx jixħtu inkjesta jew investigazzjoni mill-pulizija, dawk huma realtajiet. U ma rridx nuri m'iniex qed ngħid dan biex inkabbar dak li qegħdin nagħmlu, anzi jien nibqa' ngħid fadal x'nagħmlu u m'iniex sodisfatt biżżejjed dak li qegħdin nagħmlu. Irridu nibqgħu naħdmu, nifhmu kemm hija kwistjoni sensittiva minħabba iċ-ċokon tagħna, nifhmu illi hemm sentiment minn fost Maltin u Għawċin ta' dwejjaq fuq din il-kwistjoni, inwaqfu il-wasliet kemm nistgħu. It-tieni mod kif sejrin naħdmu ħanibqgħu naħdmu huwa dak tar-rilokazzjoni li min jilħaq jasal Malta jitqassam ma' pajjiżi oħrajn Ewropej u hawnhekk l-Ewropa tittifhem li din hija problema Ewropea u mhix problema ta' Malta. U t-tielet wieħed li bdejna diġà naħdmu fuq huwa li tiżdied il-preżenza tal-pulizija f'areas li huma aktar affettwati. Dan huwa punt li nixtieq nisħaq dwaru, is-sigurtà fit-toroq tagħna. Din hija xi ħaġa li n-nies, partikolarment dawk l-areas l-aktar mill-qutin, għandhom dritt li jitolbuha u se tingħatalhom aktar sigurtà fit-toroq, b'aktar preżenza ta' pulizija, mhux pulizija biss li neċessarjament jibqgħu fl-ases, pulizija li jagħmlu foot patrols li joħorġu fit-toroq u jaraw illi ħadd ma jikser il-liġi. Ma min jikser il-liġi se nkunu bsin. Ma min ma jħallix lil Maltin u Għawċin fi kwietom se nkunu ibsin ħafna. Ibsin ħafna għaliex ma nistgħux naħarbu mill-punt bażiku li hawnhekk aħna qed nospitaw nies barranin ġewwa darna. U min indaħlu ġewwa darna nistennew li jġib ruħu sew.
Is-sigriet tagħna iżda tibqa' l-ekonomija. Is-sigriet tas-suċċess tagħna tibqa' ekonomija li dejjem tikber u rejna kemm verament għandna iċ-ċavetta għat tkabbir ekonomiku f'pajjiżna f'mument issa fejn ħarsu lejn pajjiżi oħrajn. Kont f'dan il-Kunsill Ewropew fejn kulħadd jitkellem dwar id-daqqa li ġejja fuq l-Ewropa u fuq il-bqija tad-dinja. U aħna nibqgħu tant reżiljenti, tant b'saħħitna, il-fiduċja, l-kuraġġ li hemm fin-negozjanti tagħna xi ħaġa li verament timpressjonani. U bekk tbassir li qed tagħmel il-Kummissjoni Ewropea mhux tbassir fl-arja, tbassir ta' dak li qed tara quddiem għajnejha, il-fiduċja li hemm fis-setturi tagħna. U gburi li tajna l-parti tagħna bħala gvern fi 3 pakketti finanzjarji li nedejna, l-ewwel pakkett u mbagħad it-tieni pakkett fejn il-ħsieb kien li nippreservaw lin-negozji tagħna, u mbagħad it-tielet budget 900 miljun euro b'saħħtu ħafna fejn tajna l-istimolu meħtieġ. U s-suq irrisponda. Il-miżuri ewlenin fosthom dak li għamilna fil-taxxa tal-beħ ta' proprjetà l-impatt mill-ewwel. Tisma' diversi persuni involuti fil-kostruzzjoni jgħidulek mhux biss qegħdin għal-livelli ta' qabel il-Covid, ilħaqna l-livelli tas-sena l-għaddiet u ta' qabilha fejn konna fl-aqwa tagħna. Dak li rnexxilna nagħmlu. F'temp ta' ftit ġimgħat fejn id-direzzjoni dinjija niżla l-isfel u aħna tilajn il-fuq erġajna. Din hija xi ħaġa li verament gburi biha, li forsi qed nippruvaw nispjegawha da pitada. Diffiċli tispjega, diffiċli tifhimha. Ħlief bil-kelma fiduċja. Fiduċja. M'hemmx kelma oħra kif tispjega. Il-fiduċja li għandhom in-nies fina bħala gvern u l-fiduċja li għandna aħna bħala gvern fin-nies. Dik hija. It-tieni ħaġa li n-nies komunità kummerċjali qed tara f'għajnejna gvern li lest jaħdem, gvern li lest imitton u għax-xogħol. U jekk xejn f'dawn l-aħħar 6 xhur ħdimna fuq li ħdimna, għamilna verament l-iktar ħaġa li jiena gburi illi ħdimna mingħajr waqfin. Għaliex kellna ambizzjoni illi konna nafu x'ġej għalina fil-pandemija, immemminna li ma stajna qatt inħallu il-biża' tixħitna l-isfel. Li dak kollu li għamilna f'dal aħħar 7 snin, tas suċċessi kbar, l-investimenti li għamlu n-negozjanti tagħna. Li tajjeb forsi qabel wieħed ma jikritikom jibda jara naqra n-naħa l-oħra tal-munita. Ma rridx nidher hawnhekk illi qiegħed naqbes għan-negozjanti qed inkun fatwali. Meta nikkritikaw lin-negozjanti għaliex jaħsbu fihom biss, inħarsu wkoll lejn l-investiment li għamlu f'pajjiżna, lejn is-sogri li ħadu. U jiena fimt illi jekk bħala gvern ma konniex se nkunu iffukati, kien se jkollna sitwazzjoni fejn ħafna nies f'pajjiżna għamlu investimenti għaliex raw illi l-ekonomija kienet qed tippermetti u mbagħad ġraddi xi ħaġa illi setet tkisser dak kollu li ħadmu għalih, li setet tkisser l-impjiegi tagħna. Araw x'ġara f'pajjiżi oħrajn fuq il-qatt. Ħarab minn idejn kulħadd u llum għandek għexieren ta' pajjiżi li rassenjati li l-qatt jerfa' rasu. Jien qatt ma jien lest li mbaxxi rasi u ngħid m'hemmx tagħmel. Le. Jekk jiena nċedi u ngħid m'hemmx tagħmel għaliex l-affarijiet ġew kif ġew, tista' tgerger, nista' nilmenta, nista' ngħid l-inqala minn kollox f'dal aħħar 6 xhur. Ħafna jgħidu hekk jgħidu ma x'jonqos jinqala. Ħalluh jinqala. Ħalluh jinqal iktar, ħalli nuru kemm aħna b'saħħitna. U li aktar ma jkun hemm mal-temp, aktar nuru kemm aħna b'saħħitna. U ma naqtaw qalbna minn xejn. Qatawna qalbna mit-turiżmu, araw in-numri. Minn kollox, prova jaqtanna qalbna ħadd ieħor u mhux se nirkupraw l-industrija tat-turiżmu u l-manifattura mhijiex se tirkupra u se jkollna l-qatt id-doom and gloom. Doom and gloom ma jgħodx għalina. Dak inħalluh għal ħadd ieħor, aħna naraw pożittività. Is-sabiħ fil-ħajja u s-sempliċità tal-ħajja. Dik xi ħaġa hija formula jgħidu li mhix sigrieta għax qed ngħidha qudiemkom.
Imma hija riċetta ta' suċċess li inti l-ewwel qed tkun tħobb tgħix il-ħajja. Minn hemm trid tibda li tħobb tgħix il-ħajja. Ma rridx nikkontrasta u nagħmel paraguni imma r-realtà dik hija. Min ikun iħobb jgħix il-ħajja se jara li kif iħobb jgħixu ħadd ieħor jgħixha tajjeb bħalu. Min ma jħobbx jgħix il-ħajja jara kif ikisser ħajja ħadd ieħor. Qed tarawha quddiem għajnejkom f'dan il-mument. Qed taraw x'qed jiġri. Ftit il-bot minna, naħa tal-pjetà. Dik il-kwistjoni bażika. L-aċċa l-poter mhux kontrollat u li jemmin il-ħajja jemmen li kemm int kapaċi tagħmel ħsara għal taħdik. Aħna bil-kontra. Jien nemmen illi s-suċċess tiegħek jiġi minn kemm int kapaċi tagħmel ġid lil ħaddieħor. Hekk. Dak. Li kif Welder kien kapaċi jsir Prim Ministru tal-Iżvezja f'dan il-pajjiż, int min int, ġej minn fejn ġej, ħaqqek kull opportunità li titla' il fuq fil-ħajja. U għalhekk dan il-partit, dan il-moviment, din il-familja wiesa temmen fil-prinċipju li semma Daniel tal-mobilità soċjali. Li għax int twilit minn familja modesta. Ma jfissirx li ma tistax titla' l fuq. U anka jekk illum inti għadek modest, binka modest, ma jfissirx li int inqas minni. Dak hija id-distinzjoni fundamentali ta' kif aħna inħarsu lejn il-ħajja. Mhux minn fejn ġej, mhux inti llum, mhux tista' tkun għada, imma lil bniedem nivvalutawh. Ta' dak li hu. Ta' dak li hu. Mhux nista' nieħu mingħand in-nies. X'nista' nagħti u kemm jien kapaċi nagħmel il-ħajja ta' ħaddieħor aqwa minn dik li hija llum. Formula sempliċi ħafna, sempliċi ħafna. Imma li jekk iżomma quddiem għajnejk prinċipju, jekk iżommu quddiem għajnejk tista' tagħmel ħafna u ħafna ġid bih. U għalhekk nerġgħu da kollu jerġa' jdur ma' kif aħna fix-xhur li ġejjin se nibqgħu nimmaneġġjaw l-ekonomija ta' pajjiżna. L-ekonomija li madwarha jdur il-ġid li nistgħu nagħmlu lin-nies. Is-suċċess tagħna se jiġi imkejjel nemmen anke meta nibdew noqorbu lejn l-elezzjoni ġenerali li jmiss fuq diversi kriterji. Tlieta minnhom imma ewlenin governanza tajba li tinkludi fiha kemm aħna konna dixxiplinati f'mumenti illi kien hemm bżonn li jittieħdu deċiżjonijiet dixxiplinati, l-ambjent, priorità għal pajjiżna u l-ekonomija. Kemm kapaċi mbagħad nibbilanċjaw it-tlieta li huma flimkien. It-tlieta li huma flimkien. Il-bilanċ semmija Daniel nerġa' nsemmiha kemm int kapaċi tibbilanċja. Ma tistax ikollok żvilupp li ma jkunx wieħed sostenibbli. Ma jistax ikollok kostruzzjoni mingħajr ambjent. Imma t-tnejn flimkien kapaċi nżewġuhom. U dawk huma l-kredenzjali li għandu dan il-gvern li ma jarax naħa waħda tal-munita, ma jara is-suq mod holistiku, iva, gvern li aħna business friendly, gvern iżda li aħna pro-market, gvern li jħobb lil ħaddiem, gvern li jħobb lil żgħir, gvern li jħobb lil batut, gvern ta' prinċipji soċjalisti. U kburi ħafna li ngħidha minn ġo Bormla, minn ġo dan il-post. Dan kollu nistgħu nwettquh jekk nibqgħu onesti man-nies. Onesti. F'dawn l-aħħar xhur, f'dak kollu li għamilna, f'dak kollu li għedna, dejjem konna onesti man-nies. Ma ħbejniex min-nies. Meta kien hemm bżonn deċiżjonijiet ibsin għadna hemm bżonn deċiżjonijiet ibsin, meta għedna hemm id-dawl wara d-dlam għadnieh għax konna nafu li huwa hekk u hekk se nibqa'. Din hija l-unika wegħda li jien nagħmel magħkom, li nibqa' onest magħkom. Li nibqa' onest fejn hu abjad ngħid li huwa abjad, fejn hu iswed se ngħid li huwa iswed u fejn hemm bżonn deċiżjonijiet jibqgħu jittieħdu deċiżjonijiet fl-aħħar mill-aħħar. Jien bħalkom nemmen u nħobb lil Malta, nħobb lil Għawdex, nħobb lil Maltin u nħobb il-Lawċin u dħalt f'din il-kariga
Għaliex bħalkom dill-imħabba tmexxin il-qudiem. Dan it-tieni prinċipju fundamentali li tħobb lin-nies, li tkun tħobb tgħix il-ħajja, li tara li ħadd ieħor ikun kapaċi jgħix ħajja aqwa minn dik li għandu illum u li tkun tħobb lil pajjiżek. U l-pajjiżek ma tħobbux bil-kliem, imma tħobbu bil-fatti. Billi f'dak kollu li tagħmel tgħid għada bitada jien nixtieq illi binti it-tfal tagħna, il-familji tagħna, il-ġenituri tagħna, in-nanniet tagħna għada jistgħu jgħixu ġurnata aqwa mill-lum. Dak huma il-kriterji, il-prinċipji li għandhom jixprunaw gvern il-qudiem li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Sempliċi. Kemm hija sempliċi fl-aħħar mill-aħħar, kemm kważi kulħadd jgħid kemm hija komplessa l-politika. L-politika hija sempliċi. Iżżomm dal-prinċipji quddiem għajnejk u tfassal strateġija u tgħid irid iwassal f'dik id-destinazzjoni. U iva dawn huma l-affarijiet li sentejn oħra jew inqas in-nies se jkunu qed jiġġudikawna dwarhom. U d-domanda li se jagħmel kulħadd meta jiġi biex ipoġġi l-lapes mal-vot, id-domanda li se jagħmel kulħadd huwa. F'dawn l-aħħar 5 snin kellna għejxien kwalità tal-ħajja aqwa minn ta' qabilhom, aqwa mis-snin ta' qabilhom, u dak huwa t-test illi fuqu se jiġġudikawna in-nies, dak huwa test li aħna rridu nibqgħu naħdmu għalih sabiex inġibu il-full marks fih. Jiena kommess fuq ħaġa waħda li naħdmu bis-saħħa biex nieħdu dan il-pajjiż il-qudiem, pajjiż li tant għandu sabiħ. Ejja il-koll naqblu li għandna xorti kbira li twelidna f'Malta u f'Għawdex. Għaliex huwa verament pajjiż li għamlek gburi tmur fejn tmur il-meravilja ta' dan il-gżira li minn naqra ta' żrara. Li minn żrara żgħira li m'għandix riżorsi għajr ir-riżorsa tal-bniedem. X'għandna aħna? Ir-riżorsa tal-kwalitajiet, tal-kapaċitajiet tal-Malti u l-Awċi. Dik li għandna. M'għandniex riżorsi naturali oħrajn. Li rnexxielna pajjiżi oħrajn iħarsu lejn il-modell ekonomiku tagħna u jgħidulna kif irnexxielkom kont il-braħ lula, kont sqallija. Ma kif qed jirnexxielkom? Kif? Isaqsu. Kif qed jirnexxielkom? U r-risposta hija waħda sempliċi. Gvern ambizzjuż. Gvern li ma jafx jistrieħ. Gvern li jrid jara li l-pajjiżu miexi l-qudiem. Dawk huma kriterji. Ma tħannix f'dal-karigi biex nieħdu vaganza fihom biex naħdmu. U dik hija d-differenza li tkun taħdem li tħobb il-pajjiżek illi ta' kuljum tqum filgħodu tgħid illejla jien irid inkun għamilt set ta' affarijiet, set ta' ħidma illi għada nkun nista' nerġa' ngħid qomt komplejt b'din il-ħidma biex immexxu il dan il-pajjiż il-qudiem u anke fuq livell ta' partit il-ħidma l-bidliet illi tant kienu importanti li jsiru, għamilna bidliet ukoll fuq livell ta' pajjiż, fuq livell ta' partit biex inkoplu kif semma Chris aktar qabel il-bidla kruċjali. Kruċjali. Il-bidla l-eħfef ħaġa kienet għal kulħadd fl-aħħar ta' Lulju, ħriġna minn pandemija b'suċċess sara kemm ħdimna li tistrieħ, li tgħid issa għamilna li kellna nagħmlu, għaddejna mill-pandemija b'suċċess, l-ekonomija bdiet mixja l qudiem issa wasal il-mument li nieqfu. Naħa l-oħra oppożizzjoni dgħajfa u aħna nistrieħu. Le. Kif rajna illi l-pandemija bdiet batti, bdew il-ħsibijiet ta' kif se nkomplu nibdlu u stax se nagħmlu iżjed. Ħalli żgur ma jkollniex momenti li ngħidu ma tantx għandna x'nagħmlu. Dak mhijiex il-formula ta' dan il-gvern, dak gvern dejjem jivvinta x-xogħol u joħloq ix-xogħol. U dak huwa illi rridu nħarsu għalih. Fuq livell ta' partit bidla. Fil-moment li nieqfu ninbidlu, fil-moment li nieqfu niġġeddu, tagħmel ftit żgħira u jaqaf fejn int, u mbagħad tibda t-triq l-isfel. Mhux se nħalli dak jiġri qatt. Għalhekk se nibqgħu nagħmlu l-bidliet. Bidliet li huma rilevanti, bidliet li huma bżonjużi, bidliet li jħallu ir-riżultati meħtieġa fuq livell ta' partit, fuq livell ta' pajjiż. Irridu nibqgħu nibdlu, ma rridu nikkuntentaw qatt b'dak li akkwistajna u dak li jkompli jmexxina l qudiem. U dak li n-nies qegħdin jistennew minn għandna. Llum realtà hija li għandek dawk li fdawna fl-2017 bil-vot tagħhom, imma għandek settur dejjem jikber ta' nies illi forsi qegħdin iħossuhom
orfni politikament ukoll. Qegħdin jaraw illi dak il-partit li tradizzjonalment kienu jimmilitaw fih li m'għadux dak li kienu jafu qabel, li m'għadux dak il-partit illi jiena nistqar kien hemm momenti fejn il-Partit Nazzjonalista iva għamel ġid tal-pajjiżna. U m'għadhomx laqqas għadhom qegħdin jarfuh. Għaliex ħlif ħsara u daqqiet ġo xulxin mhumiex qed jaraw. Lil dawk in-nies ngħidilhom il-bib tagħna huwa miftuħ kompletament għalikom. U jekk ma tiġux intom ġejjin aħna għandkom. Għaliex bħalma intom temnu illi pajjiżna jixraqlu aħjar, hekk aħna nemnu illi pajjiżna jixraqlu aħjar. Nistqar illi dawk l-eluf ta' persuni moderati, anka dawk li kienu tradizzjonalment fi żmien fi snin passati tradizzjonalment jappoġġjaw lin-naħa l-oħra lill-kamp politiku ieħor. U lillum ġenwinament qed jgħidu aħna nixtiequ gvern, anzi nixtiequ pajjiż illi jibqa' miexi l qudiem, nixtiequ illi l-familji tagħna jibqgħu jimxu l qudiem. U ngħidulhom aħna se nkunu hemmhekk biex nilħqu l-aspirazzjonijiet tagħkom. Dan huwa żgur gvern li jekk tista' tikkritika kollox fih huwa, żgur ma tistax tikkritika li ħares lejlu ġuħ. Dejjem hemmhekk u nibqa' nemmen li l-opportunità tkun miftuħa b'mod ugwali bl-istess mod għal kulħadd. U dak huwa li wieħed. Li dawk il-persuni kollha li politikament qegħdin jaraw dan ix-xenarju, dan huwa gvern li se jkun kompletament miftuħ għalikom, kompletament għall-opportunitajiet tagħkom, se jkun gvern li jagħti opportunità ugwali indaqs lil kulħadd biex javvanza il-qudiem fil-ħajja li fl-aħħar mill-aħħar ejja nfittxu dak li jaqadna, ejja nfittxu dak li jġibna flimkien bħala Maltin, bħala Awċin, ejja nwarbu fil-ġemb dak li jifridna, aħna gvern, partit, moviment, familja wiesa illi nfittxu tajjeb fil-bniedem. Li dak illi ibedna minn xulxin li dak li jifridna inwarbuh fil-ġemb, dak huwa l-passat. Kien hemm żminijiet semmija Kriss ukoll fejn għexna għaddejna minn diffikultajiet, tallimna minnhom. U dik hija d-differenza li tallimna. Tallimna u l-iżbalji tal-passat ma nerġgħu nirrepetuhom qatt. U għalhekk insejjaħ nagħmel din is-sejħa mhux lil dawk li tradizzjonalment kienu jivvotaw il-Partit Nazzjonalista, lil kulħadd, lil poplu Malti b'mod ġenerali, lil poplu Awċi b'mod ġenerali. Ejja sabiex ninaqdu flimkien l-istess saqda, sentiment taqda nazzjonali li kellna f'daw l-aħħar xhur meta konna fl-eqqel tal-pandemija, dik laqda sabiħa laqda nazzjonali, sentiment nazzjonali li kellna target wieħed, ejja ħanixbdu ħabel wieħed sabiex noħorġu minn pandemija. Dak m'għandux jaqaf issa. Dak huwa l-istess sentiment illi għandu joħodna l-qoddim fix-xhur li ġejjin biex inkomplu nkabru l-ekonomija tagħna, inkomplu nsaħħu l-impjiegi ta' pajjiżna, inkomplu noħolqu Malta aħjar, Għawdex aħjar, għada aħjar mill-lum, pitada aħjar minn għada, għat-tfal tagħna, għall-familji tagħna, għall-ġenituri tagħna, għall-anzjani tagħna, għall-ħaddiema, għas-self-employed, żgħażagħ, studenti, għal dawk kollha li verament joħobbu lil Malta u lil Għawdex tagħna. Nirringrazzjakom. Grazzi ħafna u nistieden issa lill-mara tal-Prim Ministru sabiex tingħaqad ukoll mal-Prim Ministru Robert Abela u nagħlqu l-Konferenza Ġenerali Straordinarja.
One għadu kemm wassal xandira politika.